Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi l-aħwa tal-għajtu l-istedina tagħna mala Paul u Joseph. Tistaw tgħidulna daqsxejn min huma ta' Jehovah Witness? L-ewwel ħaġa sajjan nixtieq nirringrazzjawk ta' din l-istedina huwa pjaċir għalina li nkunu hawnhekk u naqsmu wkoll affarijiet minn xi għaddejna aħna personalment. Jiena Paul Bonanno, għandi 56 sena, missier ta' 3 tfal u naħdem bħala management fuq occupational health and safety. U fil-każ tiegħi Joseph, kif qal Paul kif tistgħu tewmin, papa ta' 2, nannu ta' tifel żgħir li huwa ħajti, igradwajt fil-history, għamilt 14 sena ngħix Franza, minħobb ħafna il-kodba, u però qegħdin hawnhekk biex nitkellmu rigward l-esperjenza tagħna bħala ex xhieda ta' Ġehovah. Tuna daqsxejn idea ta' min huma ta' Ġehovah as such. As such, meta dak li jkun jgħid xhieda ta' Ġehovah x'jiġi l-ewwel net f'moħħhom. Jiġi dak in-nies li din iħabtu minn bib għal bib, tintaqa' magħhom fit-toroq iwafquk, qasmu l-letteratura tagħhom, nies mill-aħjar ħafna. Però mhux kulħadd jaf l-istorja tagħhom kif bdew minn fejn beda l-affarijiet, u għalhekk naħseb nixtiequ naqsmu mas-semmija xi ħaġa żgħira rigward l-istorja tagħhom. Min huma x-xhieda ta' Ġehovah? Kif beda kollox? Min kien il-wieħed li beda din ir-reliġjon? Bħal ħafna reliġjonijiet dal-aħħar żminijiet insibu li bdew ġewwa l-Amerika, u dan il-każ huwa l-istess tax-xhieda ta' Ġehovah. Made in America. Il-persuna li beda kollox kien Charles Taze Russell li twieled fl-1852 ġewwa Allegheny, Pennsylvania. Dan ta' età żgħira kien tilef lill-ommu ta' 9 snin. Dak iż-żmien ukoll għandna niftakru miex kienet għaddejja l-Amerika fl-1860-65 kienet għaddejja mis-Civil War. Kien hemm ħafna dbatija f'dak il-pajjiż. U Russell min-naħa tiegħu, il-fatt li tilef lil mamma tiegħu għaddejja l-gwerra iktar minn qatt qabel rrid tama. U t-tama saba bħal ħafna Amerikani fir-reliġjon. Barra t-tama rrid ukoll il-mediċina, u x'kienet il-mediċina tiegħu? Il-qari tal-Bibja. Però min influenzah lil dal-persuna? F'dak iż-żmien għalhekk tajjeb immorru daqsxejn qabel għal fl-1840s. Fl-Amerika jew fl-istorja tal-reliġjon Amerikana insibu bniedem li jismu William Miller li waqqaf il-moviment li huwa msejjaħ il-Millerites. Da William Miller qal li għal diversi dati, ma l-aħħar waħda kienet 1844 li għandu jkun hemm dak li jissejjaħ rapture. X'jaħbad dan ir-rapture? Il-Bibja ġewwa l-ewwel Tessalonikin kapitlu 4 vers 17 qed nikkwota l-Bibja ġast biex dak li ikun jaf minn fejn ġejjin daw it-terminoloġija u daw it-twemmin. Emma li il-mejtin għandhom
iqumu u magħhom il-midlukin ta' Alla jinaqdu flimkien u jmorru kollha fis-sema ma' Ġesu. Dik hija r-rapture u meta 1844 wasal u din ma ġraċ, kien hemm diżappunt kbir. Però xorta kien hemm nies li baqgħu iħadnu dak it-talim, però minflok 1844 dew jibbidlu id-dati. U hemmhekk ħareġ moviment ieħor li jibdew jissejħu Adventists. U Russell min-naħa tiegħu beda jassoċja ma' daw in-nies, beda jassorbi dak il-talim u persuna li influenza ħafna kien Nelson Barber li ju min-naħa tiegħu kien diġà joħroġ rivista u kodba oħrajn. Russell talbu għax dal-persuna kien jgħix ġewwa New York u talbu biex imur ġewwa Pennsylvania biex hemmhekk jagħmel taħdita u barra minn hekk li jintaqgħu jiddiskutu u jkun jista' aktar jifhem il-kunċett ta' Nelson Barber u barra minn hekk ukoll jaraw kif ħajkollaboraw flimkien. U xi ħaġa forsi li ma semmejtx rigward Russell, da min-naħa tiegħu kien sta bene. Il-papa tiegħu kellu business, fil-fatt kien business partner miegħu u seta' jiffinanza l-affarijiet li Barber min-naħa tiegħu kienet iffaċċja dak iż-żmien ukoll diffikultà biex ikun jista' jippubblika il-magazine tiegħu. U flimkien bdew jagħmlu dan il-magazine, bdew jagħmlu wkoll kodba flimkien. Fl-1877 kitbu ktieb dawn flimkien three words. Jiġifieri dawn mhux sempliċement baqa' just kienu qegħdin jipparteċipaw kien qiegħed isostni il-kodba li Barber kien qiegħed jippubblika. U daw ma Canvasser. Min-naħa tiegħu Barber ħareġ b'data l-ewwel kien hemm 1874 u mbagħad kien hemm 1878 fej dak li kien qal qablu għalhekk morna lura fi żmien Miller da issa jgħidhom għal data oħra. Eventwalment bejnietom bejn Russell u Barber kien hemm id-disgwit u kulħadd mar għal rasu. X'għamel dan Russell? Is-subscribers tal-magazine ta' Barber għadhom min-naħa tiegħu. U bil-mod daw iffurmaw association li mbagħad wara ftit xhur beda jippubblika rivista li għadha teżisti sal-ġurnata tal-lum, dak iż-żmien kien jisimha Zion's Watchtower, illum hija bħala The Watchtower fl-1879. U anke barra minn hekk beda jikteb kodba li f'ħajtu kiteb 6 u wara mewtu ħareġ is-7 volum. Bieħ minnhom fuq over 20 million, sta timmaġinaw li x'introjtu għamel u bil-mod il-mod organizzaw kol corporation li eventwalment kif ħanissa nispjegaw saru x-xieda ta' Ġehovah. Kemm taħseb minn dawk l-20 miljun li qraw il-ktieb tħajru għalija reliġjon? Ma kien hemm ammont kbir ħafna, ma l-punt huwa li il-but tiegħu. Mhux hekk. Sewa. Ġifieri kien hemm ma kienx hemm daqek. U minnaħa tiegħu espanda Russell il-stip li mhux sempliċement baqa' l-Amerika. Russell mbagħad spanda f'postijiet oħrajn, fosthom l-Ingilterra, l-Awstralja, fl-Ewropa u postijiet kważi kienet qed imiss l-irkejjen kollha tal-kontinenti kollha. Fejn l-iktar hija l-influenza? L-Amerika. Kien bniedem karizmatiku ħafna. So, anka l-approach tiegħu man-nies. Le, tal-Ġehovah kollha karizmatiċi. Però ħannaraw id-differenza bejnu speċjalment il-leader waħda mill-affarijiet li hija importanti hija l-karizma. Jekk ma jkunx hemm karizma din rajnija anke fl-istorja politika, jekk ma jkollokx leader karizmatiku mhux se jirnexxi u din kienet xi ħaġa li kienet favur dan il-fundatur. Kien karizmatiku, kien persuna li ta' il-ħin tiegħu rnexxielu jagħmel jibni bil-mod imperu.
U eventualment Russell minnaħa tiegħu bħalma din ngħidu ħareġ bid-data tal-1914. Forsi li jkun meta jgħid 1914, forsi jiftakar fl-ewwel gwerra, il-bidu tal-ewwel gwerra. Sewa. Però il-ġurnata tal-lum it-talim tax-xhieda ta' Ġeħova għadhom jużawha din id-data u jgħidu eżempju jikkwotaw lill-fundatur tagħhom bħala l-wieħed li ħareġ bin-1914, però dak li din jgħidu il-ġurnata tal-lum huwa differenti minn dak li qal l-ewwel president tagħhom. Wieħed qal kellu jkun it-tmiem. U l-ġurnata tal-lum qegħdin jgħidu li huwa il-bidu tat-tmiem. Daw ma kollha għandhom x'jaqsmu ma' kronoloġija li jieħduhom minn passaġġi fil-Bibja, għandek il-ktieb jismu Daniel, ieħor Revelazzjoni, u bbażaw l-affarijiet minn hemm biċċa minn hemm. Però dawn l-affarijiet irridu ngħidu li ma kienx l-unika wieħed li kienet jgħidhom, u l-wieħed li ħareġ dawn id-dati. U għandhom xi guideline bħal mandamenti u hekk ukoll. Palma ħanidu il-xhieda Ġeħova għandhom diversi regoli, josservaw dak kollu li huwa fil-Bibja josservawh, però il-ġurnata tal-lum m'għadhomx jiżommu mal-liġi li hemm miktuba fil-Testament il-Qadim. Ara, pereżempju fuq il-kwistjoni ta' Russell, għax tajjeb li wieħed jiddistingwi t-talim tal-lum u t-talim ta' dak iż-żmien. Russell min-naħa tiegħu ma qalx li l-1914 se jkun il-bidu tal-aħħar żminijiet. Dan huwa xi jgħidu x-xhieda ta' Ġeħova illum. Russell qal l-1914 kellu jkun it-tmiem. Għax hu min-naħa tiegħu irrefera 1799 li bdew żminijiet tal-aħħar. Għaddew 110 snin. Alright, 1799. Alright, mhux 1914. 1799 Russell kienet jgħid li kellu jkun il-bidu ta' żminijiet tal-aħħar. Bażikament dik id-data nafu kien ġara qabel, nafu li kien hemm ir-Rivoluzzjoni Franċiża. U bil-kalkulu manaw, kalkuli minn hemm, ħaw kol mill-piramid ta' Giza. Fil-fatt xi ħaġa fuq Russell meta miet, u fuq di xi ħaġa li ma jafuwix ħafna mill-membri tax-xhieda ta' Ġeħova, fil-ċimiterju wafqulu piramid. Piramid ta' seba' piedi, 7 feet, għax fost it-talim li kien jgħallem kien juża il-piramid ta' Giza li kien jgħidu li din minnaħa tagħha kienet God's mouthpiece. Jiġifieri dan kienet jibbażaw ċertu kalkolazzjonijiet fuq il-qisin ta' din il-piramida. Fil-fatt dan huwa wieħed mill-kodba, inserta bil-kopja tiegħi bil-Franċiż, jgħid l-istorja tax-xhieda ta' Ġeħova ppubblikat minnhom stess. U ġo fih hemmhekk jġiblek stampa tal-lapida ta' Russell. Però li ma jġiblekx din il-piramid ma teżistix hawnhekk. Avolja fil-bidu l-editur qal li ħajkunu onesti u jgħidu l-affarijiet kif inhuma, għaliex ħallija barra. Il-ġurnata tal-lum dik il-piramid tant kemm kienet fil-fatt f'Settembru ta' 2021 din ġiet imneħħija. Jiġifieri riċentament issa x'kien il-bażi ma nidħlux fija li nistgħu ngħidu illi din kienet skandlu kbir għal uħud li saru jafu bija. Aħna min-naħa tagħna meta konna hemmhekk qatt ma konna nafu bija din il-piramid. Sirna nafu basically wara li tlaqna. U qatt ma mortu fil-post hemm? Le, aħna personalment s'issa qatt ma morna le. Però min-naħa tiegħu Russell fin-1916 miet u interessanti huwa x'ġara wara il-mewt tiegħu. Dan min-naħa tiegħu kien hemm board of directors illi ħallihom biex ikunu jistgħu jkomplu fuq dak li hu minnaħa tiegħu kien qed jikteb, partikolarment dan il-magazzin li llum huwa msejjaħ it-Torri tal-Assa jew il-Watchtower.
U kienem dispute. Persona illi kien prominenti beda jieħu bil-mod il-mod over kien ċertu wieħed Joseph Franklin Rutherford. Min kien Joseph Franklin Rutherford? Joseph Franklin Rutherford kien avukat. Da minnaħa tiegħu sar membru fl-1906, 1906 ta' Ahmed. Fil-1907 dan sar il-legal counselor ta' din l-organizzazzjoni. Issa minn 1907 sa' 1917 qegħdin nitkellmu 10 snin. F'perjodu ta' 10 snin da over ta' tmexxija. Jiġifieri da minnaħa tiegħu minn board illi kienu 7, 4 kienu qegħdin joġġezzjonaw għat-tmexxija tiegħu. Anka barra minn hekk insibu mad-dinja kollha oppożizzjoni kbira għal dal-persuna. Il-fatt ħafna mill-followers ta' Russell ma baqgħux jisegwuh. 75% sa' 1928, 75% tal-membri illi kienu jsegwu l-Russell telqu. U iffurmaw diversi movimenti oħra, Stand Fast Movement, Layman Homes Missionary Movement, Dawn's Bible Students. Għadhom jeżistu sal-lum. Free xizmi. Għadhom jeżistu Jiġifieri da minnaħa tiegħu fil-1917 sar it-tieni president ta' dan il-movement. U għalhekk kedna speċi fejn jidħol karattru. Dak kellu karattru totalment differenti minn ta' qablu. Kien bniedem żor jibbuttaħ il-fatt li anka kien min kien, forsi kien hemm dik ċertu pride ġo fih. U xi ħaġa però importanti li ngħidu, mela l-ewwel semmejna data 1914. Issa da min-naħa tiegħu l-istess ħareġ b'data oħra. 1925. Ġifieri daw kollha fuq kalkoli jibbażaw. Kalkolazzjoni. Fejn da qallin fil-1925 għandhom jiġu il-prinċpijiet tal-passat fosthom David, Abraham, Isaac. U mhux tal-li hekk, tal-li ġewwa Kalifornja xtrawlhom dar, xtrawlhom villa. Biex meta jiġu jħossuhom komdi kollhom fejn imorru joqogħdu minn tant postijiet mhux lejn il-Palestina ġewwa l-Amerika, Kalifornja. Għamlulhom forsi ma rridux nistemu forsi qegħdin nirridikollaw. Sewa għandna rispett għal dawn in-nies, però meta taħseb fuqhom dawn l-affarijiet ma jagħmlux sens. Kif għedlek l-aħħar l-ewwel li ngħidlek ġieli noqgħod nitnejjek imma fil-verità. Il-ħaġa hija vera sinister, men. Għax bat dak il-ħin toqgħod tiftakar dawn li jqogħdu jħabtu jqogħdu ċajta u hekk. Imma fil-verità dan minħa tiegħu mbagħad li ġara orajt bnew din il-post ġo San Diego, Kalifornja, semmewha Bet-Sarim. Xi tfisser kelma Bet-Sarim hija kelma Ebrajka jew bil-Ludi li tfisser House of Princes. Anke bil-Malta Bet-Sarim. Il-post tal-prinċpijiet. U dawn minnaħa tagħhom kien hemm dan l-ambjent magħmul simili ta' ambjent tal-Palestina, iżda dan il-post fid-dit illi sar, fit-testament illi sar, ġie moti biex il-President Joseph Franklin Rutherford ikun jista' joqgħod fih. Jiġifieri minflok ħajqogħdu il-profeti spiċċa joqogħdu. U il-ġurnata tal-lum f'artiklu riċenti konna din naqra u kien hemm xi ħadd li kienet jipprova jiddefendi din l-organizzazzjoni qal li dan kien minħabba s-saħħa tiegħu. Dik inħalli fidejn il-pubbliku biex jiġġudika. U x'ġara mbagħad meta 1925 daw il-prinċpijiet ma wasal xejn, l-organizzazzjoni all-right bdiet tikber, però ma kibritx ħafna. Fil-fatt meta miet fil-1942 insibu li kien hemm 115,000 followers mad-dinja kollha. Però x'ġara biex il-ġurnata tal-lum qegħdin issa ngħidu l-ammont kemm qegħdin. Tajjeb illi forsi qabel ma niġu għat-tielet President għal xi ġara wara li ngħidu li sa
meta Rutherford Hauver ma kienu jissejħu xhieda ta' Ġehova. L-isem ta' xhieda ta' Ġehova dan ħaduh fin-1931. Jiġifieri x-xhieda qabel kienu jissejħu Bible Students, kienu jissejħulhom Russellites. U dan Rutherford rid din l-uġġett ta' persuna Russell rid ineħħija u minn hemm they adopted the name fin-1931 f'waħda mill-konvenzjonijiet tagħhom bħala Jehovah's Witnesses. U kemm inbidlet is-sistema ta' kif japproċċjaw in-nies minn dak iż-żmien għal tal-lum għax tipo li hija questionable ġo moħħi ġifieri daw kif in-nies kienu jingħaqdu magħhom. Eżempju, ħanaqgħu naqra out of context għalissa. Intom kif ingħaqadtu? Il-ħaġa hija tiffaxxinani. Ma jportax qabel ma niġu għall-Kastan u anke għall-Malta. Kif ix-xhieda ta' Ġehova kif daħlu kif beda kollox. Mela kien hemm 115,000 madwar id-dinja kollha. Ma kienux ħafna. Ma kienux ħafna, eżatt. Allura daw kif kienu mbagħad kibru. Li ġara huwa issa it-tielet President. Li biddel kollox. It-tielet President kien Nathan Knorr. Da saċ Nathan Knorr kien bniedem. Mela l-ewwel għandek bniedem l-ewwel President kien il-wieħed bħala il-business-minded person. Ta' warajh kien iktar minn aspett bħala legali, istrutturaħa minn dak l-aspett. It-tielet wieħed kien a manager. Fejn jidħol skills ta' management kien one of the best li qatt kellhom fis-sistema tagħhom. Dan min-naħa tiegħu ta' żgħira daħal fil-kwartieri tal-witnesses li kellhom dak iż-żmien u bil-mod il-mod wasal fejn wasal u sar it-tielet President. Anka xi ħaġa li xtaqt insemmi fuq l-ewwel President, dak kien joqgħod attent anke saħansitra meta ġew biex fejn imorru jew xixtru bħala anke proprjetà għadu attenti. Meta immuvjaw minn Pennsylvania ġewwa Brooklyn, New York, xtara il-post ta' wieħed mill-iktar pastors ta' dak iż-żmien li kien magħruf li kien Henry Ward Beecher li kellu reputation kbira ħafna ġewwa l-Amerika. Ġifieri anke xtara sort of l-isem ta' dan il-persuna. Il-copyright. Biex jgħidha kien hawn biex jassoċjaw biex wieħed jiġi assoċjatu. Però narġgħu niġu għal Knorr, dan Knorr min-naħa tiegħu espanda. Waħda mill-affarijiet li baqa' magħruf huwa l-istruttura ta' skejjel. Li dan min-naħa tiegħu għamel dik li l-ġurnata tal-lum tissejjaħ Gilead li hija l-iskola fejn irawmu membri biex jintbatu f'pajjiżi oħra. Bħala missjonarji. Mbagħad għalhekk niġu mbagħad għal Malta. Għal Malta għandek l-iskola tal-missjonarji ġewwa Rabat. Sewat ta' posta fejn jitrenjaw dawn l-istess wafqu din il-skola fejn ġabu membri minn mad-dinja kollha biex jisiru missjonarju, kors li kien jinvolvi ċertu ammont ta' xhur, maħniex ngħidu snin, xhur. U fejn dak il-ftit xhur kien compact il-materjal u kien jgħaddu diversi affarijiet ħalli u xtaq li l-rappreżentanti tax-xhieda ta' Ġehova mhux ġast ikunu l-amministrazzjoni tkun kollha l-istess, uniformi, on the same wavelength. Li ġewwa tagħhom ikunu jistgħu imexxu jintbagħtu f'post u minn hemmhekk ikunu l-individwi jkunu responsabbli. Barra din l-iskola, għamel skola li hija iktar importanti hija għal membri li kienu għedin jassoċjaw. Kienet tissejjaħ skola teokratika. L-skola teokratika hija fejn minn tifel bżgħir jibda jitgħallem illi jkollu f'dak li jissejjaħ public speaking, PR, public, dan min-naħa tiegħu jiġi mgħallem ftit minuti ikollu passaġġ mill-Bibja illi jaqraw jgħid xi ħaġa an introduction, a body and a conclusion u qed jitgħallem.
Plastik din l-iskola wkoll kienet idha tallimhom kif ikunu jirrispondu ċertu conversation stoppers li waqt li jkunu qegħdin f'dak li jissejjaħ preaching work kif ħajiddiskutu ma' n-nies. Skills ta' salesman illi l-ewwel 10 sekondi kemm huma importanti fuq lejn xiex inti min-naħa tiegħek trid tinnota. Eżempju min-naħa tagħna, waħda mill-affarijiet li konna mmur nagħmlu, meta inti qiegħed quddiem bieb tibda tagħti każ l-isem tad-dar. Jekk inti għandek isem reliġjuż, diġà qed jgħidlek fuq il-persuna, jekk tinnota ċertu toys barra tgħid mela il-persuna għadha żgħira għandhom it-tfal. U hemmhekk mal-ewwel tista' inti tibda taħseb x'se tgħid mistoqsijiet. Eżatti, diġà trejnijat. Jiġifier dan Nur beda jagħmel dawn it-tip ta' skejjel li minn hemmhekk insibu li meta miet fi żmien Rutherford kienu 115,000. Miet fil-1942 dar Rutherford. F'perjodu ta' 35 years in-numru spara għal over 2 million members. Istja. U kien l-ispruna. Qegħdin nitkellmu wara t-tieni gwerra. Once again, in-nies riedu hope. Xi ħaġa wkoll li nsemmu l-gwerra, ix-xhieda ta' Ġehova, speċjalment ġewwa il-Ġermanja, meta bniedem ifittex fuq l-istorja tal-concentration camps u tara l-kuluri l-badges li kien hemm waħda vjola, il-Purple Triangle. Kienet tax-xhieda ta' Ġehova. Kienu ħut li speċi għal-fidi tagħhom daqshekk kienu determinati li ġew mejtin fil-miex xi ħaġa pjaċevoli, ma biex nuru daw in-nies kemm kienu jemnu u batew ukoll għall-fidi tagħhom. Jiena li estremizmu ma naqbilx miegħu, jiena bħalma tafu jiena kontra l-protestanti wkoll ġifieri, imma xi ħaġa li meta tkun kontrollata. Sajja aħna min-naħa tagħna x'jemmen persuni hija deċiżjoni personali. Però l-estremizmu huwa perikolus. Għax inti għandek id-dritt anka l-Kostituzzjoni, alright, inti għandek id-dritt temmen li trid. Però meta inti qed tiġi issa timponi fuq ħaddieħor, mhux li timponi li kif sa naraw ukoll tibda tiddetta u permezz tat-talim tiegħek, permezz ta' xettallem lill-membri tiegħek, ħajkun hemm ċertu ħsara. U ħansemmu każijiet ta' ħsara illi qegħdin isiru f'dawn il-reliġjonijiet jew movimenti reliġjużi ġodda x'hekk il-ġurnata tal-lum diversi sociologists isejħulhom new religious movements. Il-periklu li qed ikun hemm u x'qed jiġri sija fl-Ewropa u anke f'pajjiżi oħra. Fi żmien dan Nur kien hemm data oħra. Mela l-ewwel President tkellem fuq il-1914. It-tieni President tkellem fuq il-1925. It-tielet President illi bejn ta' warajh bdew iħabbru id-data 1975. Il-build-up ta' din il-1975 kien fil-1966 ħareġ ktieb li l-persuna li kiteb dak il-ktieb fil-fatt saru mbagħad il-raba President Frederick Franz u minn hemmhekk bdew jibbildjaw għal 1975. X'ġara matul dak iż-żmien tal-build-up? Kienu din iħeġġu lill-membri tagħhom biex huma ibijaw id-djar tagħhom. So hija miktuba fil-letteratura tagħhom, so anke jekk hemm forsi xhieda ta' Ġehova li din jisimgħu dan il-programm, jekk ma tafuhomx dawn l-affarijiet aħna lesti li naqsmu l-evidenzi sewa. Imma li hemm meta int meta inti qed tiġi mgħallem illi ż-żmien huwa eminenti, inti qed tiġi konsidrat jew tqis lilek innifsek as a firefighter. Hemm in-nies ħajtilfu ħajjithom u inti minn ħadd tiegħek titmur biex issalvahom.
Issa jekk inti taf li ftit żmien tfadallek, itlaq kollox. U ġast tikkonċentra fuq din il-missjoni. It's a mission. U għalhekk bħalma qal Joseph illi kien hemm uħud illi letteralment kienu qegħdin ibijaw il-postijiet u mhux li kienu id-deċiżjoni tagħhom kienet hija imfaħra għal dak li huma minnha tagħhom kienu qegħdin jagħmlu. Inkoraġġuti. La jafhem kif kunna fl-ħamm. A good example. U xi ħaġa li nixtaq tinsemmi wkoll huwa dan li anke matul dan iż-żmien tat-tielet President bdew jixtru ħafna proprjetà. Sort of saru like a real estate agency. Fil-fatt kien hemm persuna li fl-esperjenza tal-mara tat-tielet President li hija miktuba fil-letteratura tagħhom qalet kumment u nixtieq naqra fejn qalet kien hemm persuna li dan Noor qallu "What is this, brother Noor? Don't you have any faith?" Mela inti qed tgħidilna li din naslu wasalna fl-aħħar fissu fuq in-naħa l-oħra. Qegħdin narawkom tixtru l-proprjetajiet. Minti dan l-affarijiet ma jaqbilx. Il-flus ġifieri tawhom lilhom li kienu jbigħu mid-djar. Kien hemm minnhom li kien iħallu l-affarijiet għalihom. Donation. M'hemm xejn forced on them. Mhix l-istess forsi bħal ċertu reliġjonijiet tad-deċmi li inti tittati ċertu ammont, imma li inti tagħti kontribuzzjoni, tagħti donation, jew tħalli wkoll ħaġa rakkomandata. Fil-testament tiegħek ukoll biżejjed għax ħin huwa l-iktar xi ħaġa prezzjuża li jew. U direk qed tagħti il-ħin fiha l-ħaġa. So anka basically once again 1975 what's that? U ma ġara xejn. Kien hemm diżappunt kbir immens. Però mhux tal-li kien hemm diżappunt biss. Li later on dawn li ħarġu b'din id-data provaw jitfaw it-tort fuq il-membri. Fuq il-rank and file. Issa ħaniġu iktar il-qudiem. Inkredibbli ostja. Fejn ħanaraw persuna li kien f'dan fit-tmexxija tax-xhieda ta' Ġehova li kiteb il-ktieb. Anzi qabel ma ngħidu li ġara Sajan. Waqt illi kien hemm din il-presidency ġara xi ħaġa. Dan Noor rilisja jew talab kumitat anonimu biex jikdbu jew jitraduċu Bibja li l-ġurnata tal-lum jsejħu la New World Translation li hija l-Bibja uffiċjali tax-xhieda ta' Ġehova. L-istess persuna talab biex jinkiteb ukoll tip ta' dizzjonarju, encyclopedia b'ċertu termini u spjegazzjonijiet fuq il-Bibja. Il-persuna li kien jagħti l-lidja din ir-riċerka kien jismu Raymond France. Raymond France, it-siju tiegħu kien ir-raba president. U dan Raymond France spiċċa wieħed mill-membri għax issa li ġara it-tmexxija għaddiet. Mbagħad mhux ġast baqa' president illi kellu il-pożizzjoni iktar legali. Biex niftaw president jgħid kollu kuxiva jew le jew m'għandux dik l-awtorità. Irid ikollu pereżempju vot bil-fors. Sa Noor hekk kienet. Hekk kienet iva. U kien hemm board of directors. Vodiri t-siju ta' dak kien jisu Is ekwivalenti mal-Papa biex niftehmu. Le, mhux mal-Papa, ma l-oraklu, fil-fatt kien jissejjaħ l-oraklu. Ma dittatur. Tipo ta' xekketti qed tisma' tabbat il-daw li jisegwuk, jisegwaċi tiegħek tittamlu hekk bil-fors. Forsi l-kelma hija daqsxejn goffa. Ejwa din naqa' goffa ma dittatur. Dittatorjali, il-followers jridu jisegwu l-affarijiet. U ma kienx forzata ġifieri iktar naraħħa. Li ġara f'dan il-perjodu jiġifieri taħt it-tielet presidenza dan Raymond France, waħda mill-affarijiet mid-definizzjonijiet waqt li kien qed jirriċerka sab kienet ta' body, ta' ġema. Illi ċertu deċiżjonijiet m'għandhomx ikunu a one man imma ġema. U fil-fatt minn hemmhekk imbagħad sar dik li tissejjaħ il-ġema li tigverna.
U l-ġurnata tal-lum, ix-Xhieda ta' Ġehova huma immexxijin minn dan il-grupp li illum jikkonsisti minn disa membri. Il-problema pereżempju kif naqbad ngħidlek, jiġifieri da jekk id-disa membri kif ħanqbad infehmini. Jekk daw ħadd minn daw id-disa membri jgħid isma' jien irid nagħmel di xi ħaġa. Irridu jgħaddu għati pata komunitat, jew just... Basikament, basikament dawn jintaqaw kull nar ta' erba ikollhom meeting fejn ikollhom l-agenda u jiddiskutu l-affarijiet. Fosthom huma l-policies il-ġodda tibdil fit-twemmin u kollox. Però iridu jgħadduha Ġifri, kemm il-darba d-diet bil-tibdil għad darbit? Le, as such, mela diġa għedna, l-ewwel kien hemm il-President u kellu l-aħħar kelma. Bil-mod il-mod, imbagħad mill-President beda jagħti daqsxejn saħħa lill-Board of Directors. Fej eventwalment minn Board of Directors ta' 7 membri issa daħlet ġemma li tigverna. Grupp ta' nies li għal żmien kien hemm 21 membru, oħra kien hemm 18, 8, il-ġurnata tal-lum qegħdin 9 membri. So m'għandhomx numru fis jiddependi iż-żminijiet sewa. Ġifier biż-żminijiet huma li fi żminijiet fis-sens il-ġurnata tal-lum forsi għada jintroduċu xi membru ieħor. Jekk imut persuna forsi jintroduċu tnej oħra jew jgħaddi żmien ma jintroduċu ħadd. Wasal iż-żmien biex tispiċċa d-dinja rabċer li miss fimt. Sewa. U anka huma min-naħa tagħhom fuq il-kwistjoni ta' tmexxija manka meta jiġu biex jivvotaw, mhux sempliċement il-maġġoranza li jridu jgħaddu ikollhom it-3/4 tal-voti u dik tista' tagħmel differenza għax forsi il-maġġoranza li huma favur il-bidla. Però anke jkollok persuna jastjeni tagħmel differenza. U kien hemm każijiet fejn għaddew snin fejn l-affarijiet qabel ma forsi meta tellawha fuq l-aġenda dak iż-żmien m'għaddietx, għaddiet snin u l-affarijiet. Kien hemm xi każijiet hekk? U li jiġri riċentament kien hawn każ sempliċement biex insemmi uġġett verament sempliċi. Hekk tilbiss ix-Xhieda ta' Ġehova normalment magħrufin l-irġiel taraħħom bil-ingravata u bil-ġlek u n-nisa taraħħom libsin dublet jew libsa. Biċċa kbira kollhom kappell. All right, jiddependi fil-pajjiżi wkoll. Il-pajjiż. U anke kien hemm kwistjoni normalment li x-Xhieda ma taraħħomx b'daqna. All right, ma taraħħomx bid-daqna u hawnhekk jiġi wkoll l-istorja tal-ewwel President illi kien bid-daqna Russell, it-tieni President ma kellu li kienet ġiet mitluba. Din xi ħaġa riċenti hawn ftit ta' xhur ilu illi f'waħda mill-updates li l-ġemma li tigverna ħarġet qalet isma' jekk inti raġel, jekk inti min-naħa tiegħek update number 2 ta' din is-sena. Tista' inti min-naħa tiegħek tħalli id-daqna għax iż-żminijiet inbidlu għax forsi tista' tiġi assoċjat ma' all right, okay. Jiflok iħalli lil kulħadd. Liberu, allura Abram u dawn li fil-Bibja semmilek id-daqna anka fil-Bibja referenza għal Alla bil-daqna eċetera eċetera. Dawn jiġifieri waħda mill-affarijiet. They dictate fuq il-membri tagħhom. Kienu qegħdin jitolbu lill-membri tagħhom li jridu il-mod anke x'tilbes. Tilbes inti bħal North Korea. Eżatt, kulħadd. North Korea għandhom sabba styles differenti. Taxxar. Tajt ħafna. It says a lot. Meta inti tara illi anka sempliċement x'tilbes. Anka saħal sitra xiġri ġewwa il-kamra tas-sodda bejn koppja miż-żewġa xi jsir u ma jsirx. Għanna waħlu GoPro ma' kulħadd. Li nistgħu ngħidu mela
wieħed minn dan l-individwu il-ġemma li tigverna li huwa Ray France, dan minn naħa tiegħu telaq. U ippubblika żewġ kodba dan, L-ewwel wieħed. Crisis of Conscience u In Search of Christian Freedom. L-doppju tiegħu. Li huwa d-doppju ta' dan il-ktieb. Dan huwa ktieb illi x-xhieda peress li huwa miktub minn xi ħadd illi kien u m'għadux mitlubin biex ma jaqrawhx. Għax jissejjaħ apostata, jiġifieri xi ħadd illi ċaħat il-Alla. Dan l-istess huwa simili bħal Satanic Verses. Alright, hemm fatwa fejn inti ta' Suleiman Rushdie li inti minnaħa tiegħek għax hemm fatwa ma stax taqrah. U l-istess ix-xhieda dawn minnaħa tagħhom kodba ta' dan it-tip, programmi bħal dawn, mhux suppost illi jisimgħuhom jew jaqrawhom. Xorta jarawhom u l-internet qiegħed available kulħadd. Bħalma eżempju fil-Knisja fil-passat kellhom l-index librorum prohibitorum, il-kodba li x'setaw jaqraw u ma jaqraw. L-istess il-xhieda ta' Ġehovah, daw il-kodba are prohibited. Ma jisal storja tirrepetiha ruħa. L-ewwel kellek pereżempju bħal librerija ta' Aleksandrija nħarqu l-kodba, Hitler rid jaħraq il-kodba kollha. Jiġifieri di hija storja li tirrepeti ruħha nżommu l-knowledge il-bot minn nies. U di xi ħaġa li speċjalment lill-membri. Jekk tgħidu li għandkom il-verità, tibżawx. Għax il-verità m'għandix minn xiex tibża. Jekk għandkom il-verità, aqrawha. Ġew din hija tal-filosofu Friedrich Nietzsche illi dan minn naħa tiegħu qal jekk inti għandek il-verità, the truth, m'għandix minn xiex tibża. Aħna konna sa fil-fatt ħaniġu għall-istorja tagħna jekk inti temmen illi m'għandekx għalfejn tibża. What is this illi tbeżżak milli taqra dawn it-tip ta' kodba. U hawnhekk issa forsi niġu għall-istorja il-kasta. So bażikalment li rridu ngħidu fuq l-istorja tal-witness xrajna. Għal darba wara oħra ħarġu b'dati. Ma seħħ xejn. Daw xiġu, daw kollha huma false prophecies. Għax hija it's a prediction, meta inti minnaħa tiegħek qed tagħti data b'mod speċifiku, you are prophesying. U dawn minnaħa tagħhom fil-letteratura, l-ewwel ħaġa hemm passaġġi fl-Evanġelju fejn jgħidlek biex inti minnaħa tiegħek toqgħod attent minn profeti folot, okay? L-Evanġelju ta' Mattew kapitlu 7. Punt ieħor ġewwa Deuteronomju kapitlu 8. Din ngħid once again, din ngħidu daw il-versi ġas speċjalment għal minu mitla tal-Bibja u għalihom ix-xhieda ta' Ġehovah. Deuteronomju kapitlu 18 versi 20-22 once again iħabbar kontra il-profeti folots. So, għal darbtejn, 3 darbiet u għadhom sal-ġurnata tal-lum l-affarijiet ma ġara xejn. Liema konklużjoni jew f'liema kategorija jaqgħu. Nħallu lill-pubbliku jiġġudika. Għax li hemm ġumma jisgħidlek isma' dak il-passat. Imma le mhux il-passat għax anka sa żminijiet riċenti, pereżempju wieħed mill-membri li tal-ġamma li tigverna, all right, Stephen Lett, dan minn ħatiegħu qal so the events dan fin-1920 f'wieħed video broadcast tagħhom qal so the events unfolding around us are making clear than ever that we are living in the final part of the last days. Undoubtedly the final part of the the last days. Shortly before the last days of the last days. Da pratikament jisek għandek il-reġina. Eminenti. Għandek il-reġina edha fuq il-ħajf, titfall biza biex tikkontrolla kulħadd, letteralment. Dik il-biza li ismuħat mut, mentri fil-verità, ġej xi diżastru jew hekk. Jien ma tax nagħtik għashom l-affarijiet għax tipo l-aħħar tad-dinja meta tmut. Jiġifieri dak kulħadd ħaj esperjenza l-aħħar tad-dinja. Però din hija xi ħaġa serja għaliex nies ipoġġu their trust f'daw in-nies, jemnu dawk il-predictions, ipoġġu ħajjithom il-familja kollha min jaf kemm jinqala problemi li
ngħidu aktar fuqhom il-qudiem. Għaliex din jiffollow jew dawn in-nies u għal darba wara oħra ma ġara xejn. How much you're reminded of this? Ħalli niġu għall-istorja tagħna. Ħaġi kif beda kollox. Bażikament bħal ħafna Maltin wara t-tieni gwerra kien hawn problemi ġewwa pajjiżna u s-soluzzjoni kienet li immigraw pajjiżi oħrajn. U fosthom kien hemm l-Awstralja. U l-papa u l-mama bħalma għamlu ħutom qabilhom iddeċidew meta laħqu l-età tagħhom imorru ġewwa l-Awstralja. Hemmhekk ġewwa Sydney intaqgħu u eventwalment iżżewġu u kellhom u beda jkollhom il-familja. U kienu kattoliċi? Kienu Catholic, yes. L-ewwel twilet. Bħal maġġoranza kollha ta' Maltin. Twilet hija Charles, mbagħad aħna, u mbagħad twildet oħti Joanne. Laqas kienet għandna sena, darba minnhom ħabbat il-bib. Marret il-mama, kien iż-żmien ftit qabel il-milied. Marret tiftaħ u sabet żewġ nisa imdaħlin fi żmien. U daw kif raw għali meċi anka li mhijiex Awstraljana saqsewa minn fejn inti. U għaltilhom minn Malta. U għalhom ma kienet xi ħaġa ġdida di. U kif għaltilhom Malta, the island of the Apostle Paul where he was shipwrecked. In our community, we have brothers and sisters. Would you like them to come and pay you a visit? Kienet taf minn Issa, il-mama kif semat li qalula community, brothers and sisters, x'ħasbet din? Di ħasbet il-komunità tal-Knisja. Il-brothers ħasbetom il-qassisin, u sisters ħassitom is-sorijiet. Għaltilhom għaliex li. Ok, kien hemm protestanti hemmhekk fl-Awstralja. Jiġifieri kellha naqataħ jilżgħir. Laqqas. Hemm studju fuq l-emigranti Maltin. Waħda mill-affarijiet li ssib huwa li l-komunità Maltija baqgħet very, very close f'dik li hija reliġjon. Għalihom inti meta inti kont f'pajjiż żgħir, f'pajjiż illi il-Knisja ħajtek hija revolved around the church. Il-Knisja kienet il-kappellan kellu roll importanti ħafna. Qegħdin nitkellmu 40s, 50s u fil-bidu tal-60s. Issa f'daqqa waħda mort f'post. L-ewwel darba li ħadd vapur, l-ewwel darba li ħadd forsi pereżempju l-każ tal-mami bajruplan. Qed tiltaqa' ma' diversi nies qatt ma she's exposed to new ideologies. U stress U inti meta ġejt f'post, ma nistgħux 1960s, il-żmien Vatican Council, Peace and Love. Kien żmien illi id-dinja kienet għaddejja, il-Vietnam War kienu għaddejjin ħafna affarijiet. Minn dejjem għaddejjin, ma kienet naqataħ. Kienu għaddejjin dawn l-affarijiet jiġi xi ħadd għas ideja inti, għalik reliġjon, il-Knisja Kattolika, il-reliġjon li żewġithom, il-reliġjon li kull nar taħad dawn kienu jmorru jattendu il-qudies, il-reliġjon li għalmithom fiex għandhom jemnu, eccetera, eccetera. Ġifieri jekk, eżempju, inti semmejt l-ewwel għax din hija l-verità. Ġifieri huma kienu jibbażaw fuqha dejjem għax din hija realtà. Ġara speċjalment din il-kelma verità. So, bażikament imbagħad għaddit ftit ġranet u din il-tieni viżit ġew żewġ irġiel. U inserta kien hemm il-papa għand id-darba. U tafx inti l-Maltin meta jintaqgħu minn fejn inti u ħaġa oħra. U bat at a time. Wieħed minnhom dar fuq il-papa u għallu Anġlu, għallu taf tgħidli, speċjalment kien iż-żmien tal-miliet, jekk il-Madonna baqgħet verġni, kelli xi iktar tfal, papa
Għares leħ, għallu, xettajt, speċi xokjaħ. Muxek Malmin li kienet verġni sa l-axħar, u għallu, għandek bibja? U l-papa ma kallux bibja dak iż-żmien, għallu, tixtieq tkun taf il-bibja xi tgħidlek, mela ħanejlek x'nagħmlu. Ara, mur ixtri bibja, nerġgħu niġu u nkomplu minn hemmhekk. U hekk għamel il-papa marx tara il-Bible, il-Jerusalem Bible li huwa bibja tal-Knisja, ġew ix-xhieda ta' Ġehova u bdew juruh passaġġi fejn juri il-kontrarju. Daw ma argumenti li bażikament ħarġu mill-protestanti. Fejn ix-xhieda ta' Ġehova ma jemnux li għaweka hija differenza bejn xhieda ta' Ġehova u l-Knisja Kattolika. Fejn waħda tajt li baqgħet verġni u x-xhieda ta' Ġehova jgħidu li ma baqgħetx iżda kellha aktar tfal u jekkwotawlek passaġġi oħrajn. Sewa, issa once again inħallu dak li jkun jinterpreta l-affarijiet għal maħniex idin hawnhekk biex nagħmlu ta' teoloġisti li maħniex sewa jew biblisti, però once again, hemm ħafna spjegazzjoni. Interessanti, ma għandna bżonn nagħmlu waħda hekk ta'. Interessanti. Dik iktar forsi jinħallu lil Justin meta jintaqa' ma' Ricky jispjega fuq dawn l-affarijiet. Anke definitions ta' kliemu. Ta' teologist. U mbagħad il-papa kif ra l-affarijiet mill-Bibja ma' impressjonat. Jaraħħom bajnejh. U kif telqu marjedila l-mama id-nara xqaluli u beda jitkellem mal-komplament tal-familja u xuħ il-kbir kif sema daw l-affarijiet bħala il-wieħed responsabli tal-familja ħass id-dover li jipproteġi l-ħuħ u jiddefendi il-komplament tal-familja. Allura għamillu appointment mal-kappellan li kien Malti u marru għand il-kappellan. Meta marru għand il-kappellan, il-papa ħa l-xhieda miegħu u l-kappellan ma rridx jidħol ġewwa debate u l-fatt kien li kien il-wieħed li jiżżewweġ lill-papa u l-mamma u għallu Anġlu għallu miżżewweġ, kien jaf li kien miżżewweġ, għallu ma tafx għallu mhux inti speċi żewwiġna, għallu għamilna John biex f'kelma oħra tkun taf fejn tmurlek. U kif sama hekk il-papa ir-rabja. U ħass li kellha tkun ir-risposta il-papa kien jagħtem biex jieħu spjegazzjoni għaliex il-Bibja tgħidlek hekk. Ma naħsibx li fehmu jien. Jew fehmu. Fehmu. U it was the make or break meeting għal-papa. U minn dak iż-żmien il-papa ma rridx ikun jaf iktar bil-Knisja. ħada kontra. Fil-fatt, ħafna mix-xhieda ta' Ġehova li ġejjin minn background kattoliku, meta jaraw l-affarijiet interpretata bil-mod kif jispjegaw għax-xhieda ta' Ġehova, jieħduha kontra l-Knisja. Imma eżempju naf anki meta tmur l-atmosfera hekk temmek jiena darba attendejt. L-atmosfera tgħin teħħajpja l-affarijiet. Jekk tmur il-Knisja kulħadd fil-fatt imbagħad il-papa beda jassoċja. This is a recruitment process. Li dawn il-gruppijiet mhux biss ix-xhieda ta' Ġehova. Dan il-proċess li l-ewwel jiltaqgħu miegħek. L-ewwel isemmulek affarijiet li inti pereżempju il-ġurnata tal-lum, ix-xhieda għandhom dan il-ktieb, dan huwa it-textbook illi jużaw. Dan ġi proċess to convert someone. Dan ġi ħareġ riċenti, forsi illi wieħed ma jafx illi dan il-ktieb ma qabadx ġi miktub hekk millum għal għada. Fil-2018 dan il-ktieb kien hemm diskussjoni bejn din il-ġemma li tigverna, sar survey kif nistgħu aħna nibboostjaw iktar dan l-istudju li huma jsejħulhom studju tal-Bibja. Allura iffurmaw kumitat biex janalizzaw
xista isir. Batu diversi itri l-offiċini li għandhom ma' postijiet differenti u rċivew il-risposti. B'dawn il-risposti għamlu grupp illi bdew jixtarru janalizzaw il-risposti u kitbu dan il-ktib. Meta kitbuħ, batu 3 modules, 3 kapitli l-istess biex jiġu iċċekjati, feedback biex ikollhom il-respons. Il-respons sabuħ interessanti, raġaw batu il-60 kapitlu jew modul li fih dan il-ktib lil dawn il-pajjiżi nies biex jittestjawh isma' fejn nistgħu nirranġaw. Jiġifieri dan il-ktib mhux xi ħadd qabatu kitbu, dan ġie ttestjat, dan ġie pruvat għax li jolqot pereżempju nies ġo Malta ma jolqotx nies f'postijiet Musulmani, postijiet Indjani, allura rridu jagħmluh b'tali mod li jkun jista' jappella anke sempliċement stampa ukoll. Jiġifieri dan il-ktib huwa magħmul b'tali mod biex jappella għall-udjenza u hawnhekk ħan niġu issa għal dan il-proċess li d-dadi mbagħad minnaħa tiegħu waħda mill-affarijiet illi beda huwa ġie mistieden biex jattendi l-laqat. U hemmhekk meta mar fl-ewwel laqa ma' impressjonat. Għaliex? Bħalma semmejt inti. Il-love bombing. Fejn f'daqqa waħda sar bniedem importanti li mħabba kulħadd imur fuq hello u ntaqa' ma' Maltin bħalu li huma qegħdin hemmhekk. Hemm dik hija xi ħaġa oħra. Però l-imħabba u sija x-xhieda ta' Ġehovah kif ukoll reliġjonijiet oħrajn jipprattikaw dajn li jgħidu love bombing. Ifhem, ma kull min tqajt ta' Ġehovah dejjem kien ħambil, ġifieri ma kien qatt ma żilt il-ħadd li kien kiesaħ, ġifieri fl-istess ħin qed naħseb issa ġifieri kif dan nies. Però fl-aħħar ħanejdulek xi ħaġa l-istess nies ħajuri xi ħaġa oħra fihom li ħafna nies ma jafhmuhomx. Imma qed ninnota eżempju pereżempju jiena kif ħanaqbad ngħidlek minn. In-nies vera jkunu orrajt għall-ostja. L-ideoloġija naħseb bdiet tajjeb xi minn x'imkien. Ma naħseb li mbagħad progressat għall-ar. Imma għax kollox kull kalt tibda tajjeb u mbagħad tispiċċa ħażin. Pereżempju ħajdu qed ngħid ċuċata ta' il-Kristjaneżmu beda mill-mushrooms u mill-reliġjoni ta' qabel. Il-ġenna ma kienx teżisti, da mbagħad kien hemm il-ġenna li semmejt inti il-karrotta. Jiġifieri imma l-ħaġa li n-nies ta' Ġehovah kollha hekk nice people u jittrattawk tajjeb jiġifieri. Qatt ma sibti xi ħadd joffendini minn ta' Ġehovah. Huma affarijiet li speċi jiġu mal-min kif jittrattaw dak li jkun. Inti f'dan il-ktieb waħda mill-affarijiet li jiġri huwa trasformazzjoni. Li inti ma tibqax Sajan, Paul, Joseph, inti ma tibqax l-istess persuna li kont qabel. Eżempju, l-papa kien ipejjeb. Għata s-sigaretti. Millum għal-għada. Millum għal-għada. Estja. All right? Għata s-sigaretti. Ekk inti tkun għandek ċertu vizzijiet, all right? Ta' dawn il-vizzijiet. Allura, il-nies jibdew jaraw trasformazzjoni fik innifsek, il-familja jibdew jaraw tibdil ma dekx l-istess, il-mod ta' kif titkellem. Per eżempju, meta il-papa beda jiltaqa' ma' Hutu, letteralment kien idejjaqhom għax il-ħin kollu kien jitkellem fuq dan is-suġġett. Illi push u mhux hekk, ma tanka tibda tuża ċertu termini u inti qed titkellem issa f'daqqa waħda inti qed tiġi mgħallem. Kif tuża l-Bibja? Illi qabel ma kontx taf x'inhi Bibja, issa qed tiftaħ hekk għalhekk xi u dan rajni ukoll fi programmi riċenti. Alright, fi programmi riċenti ta' televiżjoni nies ta' fidi differenti f'daqqa waħda forsi qas idea ta' Bibja ma kellhom. U l-ġurnata tal-lum hija tikkwota ara x'jajtaw. U l-papa hekk sar. F'daqqa waħda dan min-naħa tiegħu issa għandu the magic book, għandu il-kelma talla. Jekk inti minnaħat jekk m'intix qed tisma' lil, mhux li m'intix qed tisma' il-Bibja. Jiġifieri inti jew ma tix tkun taf xi jgħidlek Alla. Jew kelli sa
għamel inti. Li affaxxinani li eżempju daw ta' Ġehova jkunu b'entużjażmu kbira l-ostja. Mhux ta' Ġehova biss. Aħna tqajna ma' membri minn reliġjonijiet. Ma ta' Scientology tqajt. Ron Hubbard. Provajt inkellem xi ħadd minn ta' Scientology biex forsi nagħmel Zoom interview miegħu għax hawnhekk ma sibt il-ħadd. U tipo l-entużjażmu għal zero. Meta kont ngħix barra minn Malta, intqajt ma' diversi membri ta' fidi differenti u tara iż-żelu tagħhom speċjalment lil Mormons. Il-Mormons naħseb il-Mormons u Ġehova għandhom ħafna similarità. Grupp li ġi żviluppat li beda qabel ma' l-istess provajt nikkomunika ma' xi ħadd tal-Mormons ukoll. Sa nistgħu ngħidulek ukoll fuq reliġjonijiet oħrajn. Li nixtiequ ngħidu ġara. Mela dan il-proċess li għandu goal, il-goal huwa li inti ssir membru. Meta ngħidu ssir membru titgħammet. Rajt il-mamudija ta' xhieda bħal diversi reliġjonijiet oħrajn hija mamudija ta' adult, mhux ta' tifel. Bażikament dan il-ktieb dak huwa l-iskop tiegħu li minn xi ħadd li beda jistudja magħhom ħajwaslek għal proċess li jsir membru. U matul dak il-żmien saret il-bidla anka saħansitra kemm il-darba int forsi x-xogħol tiegħek kien pulizija jew kont forsi soldat. Da ma tistax tibqa' tagħmilha. Jekk kont tipprattika sports, once again, ma affarijiet fejn jitlu competition ma tistax. Hemm bidla kbira. U bil-mod il-mod anka int. Tidix li għandek tal-futbol ta' mbagħad. Bla sport, l-għandek sport. Ma tista' tagħmel xejn prattikament. Il-persuna imbidel kompletament. Sakemm jiġi għal dak il-pass, m'għadux l-istess Angelo. Inti forsi smajt bil-Williams, il-bniet tal-aħwa Serena Williams u Verena tal-tennis. Dawn huma l-ommhom hija waħda mix-xhieda ta' Ġehova. Waħda minnhom issa għadha kemm tagħmdet wara illi wafqet mill-karriera tagħha. Ġifieri intrabbiet f'dan il-moviment meta iddeċidiet li isma' jew dil-ħajja jew dil-ħajja. U kellha tiegħek. All right. Jiġifieri mela id-dadi wasal f'dan il-proċess. Sadant aħna bdejna nattendu għax huwa mistenni illi inti bħala parent, bħala missier, għax fil-każ tagħna tajjeb illi ngħidu li dejjem kien il-papa u l-mama qatt ma kienet baqgħet tħaddan il-fidi u kemm kienet diffiċli għax din min-naħa tagħha sabet l-oppożizzjoni kollha tal-familja. Għax il-fatt li sort of kella tissapportja lir-raġel minkejja bħal-medna qatt ma saret membru bħala xhieda ta' Ġehova dejjem ħadnet il-fidi Catholic. Id-dar eżempju il-miliet ma tistax ikollha Christmas tree li tant kemm xtaqet illi jkollha Christmas tree. Kellhom statwi kellhom ineħħu kollox. Speċi u anke jerġa' dak iż-żmien fejn ir-raġel kellu qisu l-aħħar kelma. U ħawver il-papa, ħawver fit-tmexxija tagħna, fit-tagħlim tagħna, u fejn kien imuru kellna nimxu warajh. Ħajja tipo normali kellhom ma' reliġjon. Aħna eżempju minn xkunitna ktieb illi kien ġi moti lilna mill-papa tagħna huwa dan il-ktieb From Paradise Lost to Paradise Regained. Stampa illi baqgħet impressjonanti ħafna. Da mhuwiex il-ktieb forsi tal-literature ta' Milton From Paradise Lost to Paradise Regained. Kien hawn stampa f'page 208-209. Immaġina dan kelli madwar 5 snin, 6 snin. Meta ħareġ? All right, li ħareġ fil-50s. Imma kien textbook li kien jintuża dak iż-żmien ma' tfal. U stampa li għandek li kienet li hija impressjonanti hija dik li tissejjaħ Armageddon. Ta' fuq da tinnaħa xek, l-iktar waħda gravi. Armageddon.
hawnhekk qed juri fit-tmiem Se jiġri. Jekk int ma tagħmilx ir-rieda tal-Alla, int ħad tiġi meqrut. All right? Allura huwa mistenni li ta' tifel li int nisportana waħda. Yes. Dak kollha li għalihom mhumiex segwaċi ta' xhieda ta' Ġehovah fl-aħħar hekk se jiġrilhom. Ħajjiġu meqrudin. Tista' tkun min tkun saħansitra anke tfal fil-fatt għandek tifla hemmhekk. Diżastri naturali. Hija. Għax l-ispjegazzjoni hija li ħajintużaw affarijiet naturali, terremot, diversi affarijiet li ħajqirdu il-dawk li mhux qegħdin jagħmlu r-rieda tal-Alla. Allura immaġina inti tifel, nixtieq min qed jisma' dal-programm jipprova jimmaġina. Tifel ta' 5 snin, 6 snin, 7 snin. Għandek inti minnaħa tiegħek msierek huwa ir-role model tiegħek. Qed tipprova qed jgħidlek isma' jekk ma tagħmilx ir-rieda tal-Alla dan hemm jistenna. Dan li jiġrilek. Hemm stamp oħra li titkellem dwar ġenna tal-art fejn iġiblek annimali u stampa verament sabiħ paradise. Ir-reward, il-karrotta. Ir-reward. Alright, li inti minn xkun intek isma' jew ħajkollok relazzjoni mal-Alla u inti ħatiġi premjat, jew nkella jekk inti ħatwarab din it-triq dan li hemm qed jistenna lik jew Alla jew ix-xita. Jew ftit kliem aħna ġejna trabbejna b'dan it-tagħlim. U bniedem speċi ma jistax mhux dejjem faċli jifhem għaliex bniedem jaġixxi kif jaġixxi, però dan kien it-tagħlim tagħna. Ma kellniex l-skills to question, ma konniex nafu. Jekk il-tazza tkun vojta u timliha bl-ilma, ilma bista. Jekk il-tazza tħaltela minn kollox għatwella. U bħalna kien hemm nies oħrajn. All right, aħna mela niġu the second generation. Però ma wafqitx hawnhekk aħna fil-1974 tinsir semmejna d-data 1975 li x-xhieda kienu qegħdin jippuntaw għaliha. Aħna konna l-Awstralja. F'waħda mill-laqat li l-papa attenda konvenzjoni tkellmu illi jekk inti ġej minn pajjiż għax l-Awstralja għandek ħafna emigranti, isma' arġa' ritorna lura lejn art twelidek u murem xerret u il-papa ħass l-obbligu kien dan kien fil-1970 fil-1970 l-obbligu li ju minnaħa tiegħu jiġi għaw Malta. All right? U ġifiri ta' kollox mill-Awstralja? Eżatt. U ġew Malta. Fil-1974 f'Jannar il-parents tagħna aħna immaġina fil-li qed tgħix ġewwa Sydney. Waħda issipruħek għaw Malta. Għandek erba' titfal. Berba titfal. Ġifiri, riskjuża l-ħaġa. Riskjuża żminijiet li kien għaddej Malta. Dak il-kwistjoni reliġjon statu knisja kienet idha fil-aqwa tagħha. Imbagħad nattendu l-iskola. L-iskola kontu outsider school. Però qabel ma tlaqna, niftakar waħda mit-sijiet għaltilna issa taraw x'sa jagħmlulkom it-tfal meta tmorru Malta. Għalina speċi ma kienet xejn, però meta wasalna Malta u għadda żmien, mbagħad dak il-kliem reġa' came back to mind. Aħna meta ġejna ix-xhieda ta' Ġehovah, anzi forsi tix tispjega naqra kif beda x-xhieda Ġehovah għaw Malta. Bażikament ġew huwa studjuż u ir-riċerka din-l-istorja ġifier mhux mill-kodba tagħhom dak li ħajjajt ħafna minnu qas biss jafuh. Fil-fatt bħalma semmejna lill-ewwel President, dan min-naħa tiegħu ma baqax l-Amerika beda idur f'pajjiżi oħrajn u fosthom l-Ingilterra. Ġewwa l-Ingilterra il-sermons li kienet jagħmel dew jiġu pubblikati fil-gazzetti.
U deru f'over 300 newspapers ġewwa l-Ingilterra. X'kien hawn Malta konna kien hawn l-Ingliżi. U dawn min-naħa tagħhom dew iġibu daw il-gazzetti hawn Malta bejn il-sena 1911-1913. So l-ewwel uħut li introduċew sort of iż-żerrija tal-witnesses ġewwa Malta kienet permezz tal-gazzetti. M'għandniex għadna ma nafux il-feedback x'kien, s'issa għadna ma rnexxilix insib. Ġifieri sakemm tilħaq tisel il-gazzetta u Malta tilħaq toħroġ l-oħra. Sawa, ġifieri dawn l-Ingliżi minnaħa tagħhom differenti. Imma l-kwistjoni ħafna differenti. Ekku. So bekk l-ewwel wasal xtutna, però il-persuna li introduċa kollox kien ħaddim li kien jaħdem il-tarzna, il-dockyard, kien Henry Hammett, li dan minnaħa tiegħu fil-1920s emigra ġewwa l-Amerika. U waqt li kien jgħat l-Amerika intaqa max-Xhieda ta' Ġehova u eventualment fin-1932 irritorna lura pajjiżu. U kien il-wieħed li beda ixerret il-messaġġ tal-witnesses u fil-fatt għandna nafu li ħalla minkejja li kien waħdu ħalla impatt, anka saħan sitra f'waħda mill-gazzetti tal-Knisja. Qabel ma dik il-premonition ta' Eżatt. Kien diġà ġifieri involut sew fiha ħaġa. Ekku. Li fin-1940s waħda mill-gazzetta ma semmitux bismu ma għamlet referenza għal persuna Malti li kien jaħdem il-dockyard li kien l-Amerika. U qed ixerret dan it-talim. U bażikament kien il-wieħed li beda. U nexlek issib xi prova tagħha li? Ija, għandi kollox anka saħansit għandi court cases għax anka x'tip ta' persuna kien u ma kienx dħalt in kontak mal-familja tiegħu li ħadd minnhom ma kien ma baqa' jisegwi il-passi ta' missierhom u kien l-unika wieħed. Kellu ġlied kbir mal-mara tiegħu, spiċċaw il-qorti. Jissemmew fil-kas tal-qorti hemm referenza għal twemmin differenti. Sewa joħroġ il-punt u anka saħansitra l-familja tiegħu ukoll anka dak il-ktieb li semma Paul huwa wieħed mill-kotba li later on fl-istorja wieħed mix-Xhieda ta' Ġehova sar Xhieda ta' Ġehova permezz ta' dak il-ktieb ta' Hammett li l-familja tiegħu ramew u da ġabru u permezz tek familja sħiħa, familja kbira saru Xhieda ta' Ġehova. Imma li jiena l-ammont ta' intelligenza biex ikollok meta kont ifhemmuk l-affarijiet ta' Ġehova ta' kif taħdem u fuq xi ġini bbażata u ċertu affarijiet oħra. Mbagħad ħares li l-Bibja tgħid tara ma dawn l-affarijiet din hawnhekk din l-oriġinali. Kif in-nies ma baqgħux fuq dik, imma għamlu transfers. Dik taffaxxinani. Dak hemm proċess. Marketing tal-ostja. There is a process li nkomplu nerġgħu nirreferu. Bażikament. Nistgħu tikka żgħira kemm nixrob għax Mirko. Fidejk. Inxift. Kemm għadda mara eħin? U għadna qasdejna. Għax jiena impejjeb minnu, but jekk ma nixrobx. Tinxef. U f'ina di bħalissa? Ejja. Tidur tixorbu. Ġifieri aħna minnaħa tagħna ma nafx il-ħin tiegħek inti kif jgħid għax hemm ħafna materja. Hemm ngħaddu iktar ta' u hemm iktar affarijiet gravi. Għax nixtiequ F'kas naqsmu two parts jekk tgħidu. Jiena nhar il-ħamis. Titlaq. Tari. Nagħlquha mela. Alright. Komplu. Alright, mela bażikament dal-persuna beda kollox hawn Malta, il-kittieb Herbert Ganado f'wieħed mill-kotba tiegħu Right Malta tinkiteb aw tinbidel semma l-Xhieda ta' Ġehova kif komplew jespandu u jgħidlek territorju minnhom kien ir-Rabat. Ir-Rabat kellhom respons tajjeb ħafna Xhieda ta' Ġehova u bażikament fi żminijiet let's say speċjalment minn-1960s ix-Xhieda ta' Ġehova minn hemmhekk nistgħu ngħidu li jisu reġa' beda kollox. Però tajjeb illi wieħed jgħid aħna semmejna li wieħed mill-presidenti
illi kellhom Nur għamel din l-iskola tal-missjonarji. U wieħed mill-pajjiżi illi bat ir-rappreżentanza tagħhom kien Malta. Fejn fin-1947 intbatu żewġ membri Ingliżi fejn dawn minnaħa tagħhom ġew hawnhekk. Hemm storja interessanti inkluż il-court case ġara li dawn minnaħa tagħhom ġew partita letteratura kodba ġiet konfiskata. Li ġiet konfiskata. Għax kien hemm li inti li inti minnaħa tiegħek verification ma tistax inti tajt affarijiet dak iż-żmien kontra l-Knisja u reliġjoni oħra. Dak iż-żmien. Għax illum il-ġurnata nista' jiena ngħidilhom isma' ir-reliġjon tiegħi għal Magic Mushrooms ma stawx waqfuni u bil-forsi kolli nkobar. Qegħdin nitkellmu żminijiet differenti u ma ninsewx is-saħħa tal-Knisja dak iż-żmien. Ma skolli kellha s-saħħa tal-Knisja. Allura kif dawn min-naħa tagħhom anke l-Ingliżi kellhom ukoll jobdu minn ċertu aspett Let's face it, meta tkun qed taħt oppressjoni, ikun hemm xi ħaġa li tidher sabiħa tgħid mela ħammur hemmhekk, u mbagħad tispiċċa tgħid il-lossi xew mortar. U li ġara dawn imbagħad ġew deportati minn Malta. Aktar tard għaw Malta peress li kienet taħt l-Ingliżi, kien hawn komunità ta' Ingliżi li kellhom l-irġiel tagħhom li kienu fis-servizz u n-nisa insibu f'dak li huma jsejħulu l-yearbooks, huma kull sena kienu joħorġu yearbook. Issib stejjer jew l-esperjenzi, l-attivitajiet li kienu għaddejjin qegħdin nitkellmu fil-50s, late 50s, early 60s. Plus hekk imbagħad ġabu batu missjonarju Ingliż li da minnaħa tiegħu is-satilja f'taslima kien attent li ma jagħmilx l-istess ball li jagħmlu l-missjonarji kien joqgħod minflok joqgħod idur la u jdur lem bħalma kienu qegħdin jagħmlu l-ewwel missjonarji, dan min-naħa tiegħu kien qed jipprova to consolidate dak li diġà kien anke saħansitha meta kienu jmorru jħabtu minn bib għal bib dak iż-żmien kienu jagħmlu bib hawnhekk. Tri oħra, bib ieħor, biex ma jagħtux fil-għajn. Sewa kemm jista' jkun jevitaw dawn l-affarijiet. L-istrateġija, kien hemm strateġija li kienet kalkulata biex waslu sal-ġurnata tal-lum l-affarijiet. Il-bidu kien diffiċli ħafna. Ma kienx bħalma u hemmhekk speċi aħna wasalna dak iż-żmien u sibna dawn l-affarijiet fil-1974 aħna konna għadna tfal. Laqqas biss kellhom fejn jintaqgħu, kienu jintaqgħu ġewwa djar privati, fatt kien il-papa li sabilhom l-ewwel post li eventwalment saret let's say il-knisja tagħhom ma jsejħula il-Kingdom Hall, Santa Venera Street, Santa Venera. U dak li kien hemm li kont mort jiena tax biex kien. Li mhuwiex dik xi ħaġa oħra li kull sena ikun hemm ċertu attivitajiet event differenti. Event memorial dawk huma attivitajiet differenti, però f'dak iż-żmien meta ġejna bħalma tiegħi Joseph ma kienx hawn post. Kienu jiltaqgħu ġo djar privati taslima ir-Rabat Birkirkara. Speċjalment imbagħad once again irridu nifhmu żminijiet. Mintof imbagħad dak iż-żmien beda anke rid jagħmel l-affarijiet differenti u ta' ċertu drittijiet. U hawnhekk imbagħad ix-xhieda ta' Ġeħova ħatfu l-opportunità u wafqu l-ewwel sala tagħhom bil-mod din il-komunità bdiet tikber u aħna minna aħna speċi meta wasalna kien hemm komunità żgħira u kważi ħafna minnhom kienu barranin li eventwalment ħafna minnhom telqu. So dak iż-żmien kien hemm 67 members. Sewwa li ovvjament. U aħna tlajna
sort of nafu lil kulħadd, familja waħda, nafuhom il-dawn, daw kienu il-familja tagħna. Aħna anka minn aspett bħala tzijiet u kuġġini. Aħna daw in-nies għalina daw barranin. Sort of minħabba li għadda ħafna żmien. L-Awstralja t-missjon, naħseb dejt. Ara, li jiġri inti min mhuwiex membru, inkluż il-mama tagħna, min mhuwiex membru, daw min-naħa tagħhom mhumiex luħud approvati minn Alla. Jista' jkun ma tassoċjax magħhom. Il-kuġini, il-neighbors, l-iskola, sa niġu għall-iskola, dawn mhumiex luħud approvati minn Alla. Inti them and us, white and black. All right? Fil-fatt niġu issa għatfulija, għedin nitkellmu fil-1970s. Tmur l-iskola, Ricky kiteb dan il-ktib. Ricky wkoll huwa ex-shoot ta' Ġehova li jitkellem minn xi xu personalment għadda fl-iskejl. Dan kien 10 snin wara milli għaddejna aħna. Aħna konna 10 snin qabel ma. U jiena 10 snin wara Ricky, ġifieri jiena kelli wieħed fil-klassi kif qedtilhom dejjem barrajna waqt ir-reliġjon. Speċi l-ġurnata tal-lum jeżisti dak li jgħidulu ethics, fi żmienha ma kien hemmx ethics. Tista' timmaġina tfal morna l-ewwel net it was a cultural shock għalina. U sibna ruħna ġewwa pajjiż fejn ir-reliġjon kien jilgħab parti kbir. U il-teachers li kellna kienu ħafna minnhom dak iż-żmien kienu tal-mużew. Il-parents l-oħra ta' tfal meta saru jafu li aħna tfal b'reliġjon differenti beżaw mħabba u liedu. Għadhom sal-lum għasab wara dak iż-żmien. Kienu l-affarijiet. Forsi kienu jgħidu l-għamlux fada. Meta semmi dan l-affarijiet titħaq. Illum titħaq. Però f'dak iż-żmien ma titħaqx. Għax ċertu anka tittara l-edukazzjoni li kien hemm dak iż-żmien maġġoranza ta' nies illi xi ħadd jgħid isma' dawn itiru. Alright, jemnu li dawn kienu konna nkunu mixin tismagħhom il-parents. Anka speċjalment il-miskina l-mama. Il-mama sofrit ħafna. Kienet mur fil-tixtri, il-nies l-oħra jaqbdu jitkellmu affarijiet biex inigżuha. Affarijiet li għaxhom kienet Catholic. Mela inti waqt li din l-iskola, mela kemm birthday. Aħna ma konniex niċċelebraw birthday, immaġina tifel ta' 6 snin tittajdu isma' int ma tiċċelebrax birthday. Inti tista' tixililu x'ekkeda jew le xejn. Żomma orajt il-Musulmani ma jistgħux. Inti minnaħa tiegħek bħala birthday, pereżempju għax fil-BBM każ illi inqatat ras ta' xi ħadd, ħalli li hemm passaġġi oħra fejn juru familji li jiċċelebraw. Inti minnaħa tiegħek ma tistax tiċċelebra dan anka riċentament f'wieħed mill-videos li ġabu għat-tfal għax iġi jagħmlu tip ta' cartoons, iġiblek illi jekk inti tipparteċipa, tieħu biċċa kejk, you are participating. You're guilty. Inti minnaħa tiegħek qed tagħmel xi ħaġa li Alla ma jridekx u tinsix dik l-istampa li poġġejna li tossol il-guilt. Jekk kemm darba tuħu biċċa kejk, ħossok għamil xi ħaġa ħażin. Min jafalla kif ħajħares lejja. Jien niftakar kelli 10 snin anka birthdays tirċievi kartolina tzijiet. Jibatu kartolina ta' 10 snin kienet l-ewwel darba li jiena dik il-kartolina batta lura l-Awstralja. Right? Għax jien minn naħa tiegħek u ktibna tibatunniex iktar kartolini. Għax inti minn naħa tiegħek issa biex nuru l-estremizmu fejn iwassal li inti bil-mod you are being tiġi maġun. Barra minn hekk apparti birthdays, Easter, ma jiċċelebrawx. Kien hemm xejn pratikament. ħafna affarijiet anka immaġina għandek l-innu Malti tittoqgħod hemm tisma' tfal you would stand out mal-ewwel inti differenti. Mela teachers edin jistmaw ħażin,
nissu il-tfal l-oħra bullying maħna. Taħseb kien żmien sabiħ għalin. Naqas konna ħarsu l-qoddim biex immorru l-iskola. Fil-fatt il-mama waħda mill-affarijiet li kienet tgħidilna qabel ma nitilqu tiġġildux. Tiġġildu għaliex. Għax tant kemm konna niġu bullying. Żammetkom fil-biża' xorta, jiġifieri. Provat miskina tipproteġina. Letteralment żammetkom fil-biża' biex qed ngħidlek hekk għax tipo jisek qed tgħidlek isma' don't stand up for your rights. Ma tistax tiġġieled l-istess. Mela qegħdin nitkellmu issa il-formazzjoni inti qed dieħel f'din il-komunità. L-iskola qed tisma' ċertu affarijiet li inti tħoss li għandek tagħti risposta. Biex tagħti risposta trid tistudja iktar biex inti tkun taf kif tirrispondi. Ġifieri meta ngħidu qed tistudja tidħol iktar fid-dettall fit-tagħlim tagħhom. Steve Hassan li huwa exit counselor, a renowned a world expert on this subject, jitkellem fuq dik li tissejjaħ bite model li il-bite BITE, il-B hija behavior control, l-I hija information control, għandek it-T thought control u emotional control. Inti semmejna sempliċement il-behavior, x'tilbes, ma min tassoċja il-ħin tiegħek ir-regoli. Jiddittaw il-min tiżżewweġ? Ejja wkoll. Inti min-naħa tiegħek trid tiżżewweġ fil-komunità. Informazzjoni x'taqra, x'tisma' anke dan il-programm. Ħallija illi żgur hemm min ħajkun qed jisimgħu. Awareness. All right, żgur ħajkun hemm min ħajkun qed jisimgħu, però mhux suppost. F'waħda mill-letteratur u f'waħda għax bħalissa qed ikollhom videos iġiblek illi jekk inti tirċievi jew tisma' xi ħaġa inti m'għandekx taċċetta xejn minn uħud illi kienu all right, thought control, inti kif titkellem, lingwaġġ. Il-lingwaġġ li semmejt inti il-verità. Kelma li aħna konna nużaw ħafna u il-verità. Il-reliġjon konna nirreferu għalija il-verità. It gets implanted. Ekku. Li saħan sitra l-ġurnata tal-lum għandek ħafna minn nies li ma jibqawx u jibqaw jirreferu il-verità. Tant kemm tidħol ġo fihom. U anka l-emotional control, meta ngħidu emotional control huwa fear and guilt. U ħaniġu issa żożija. X'aħna din nitkellmu fuq it-tfulija. Iż-żożija huwa żmien differenti, issa f'daqqa waħda l-ġisem ma jibqax l-istess. Mhux hekk. Dik li jistjaħ. Dan huwa fażi, it-tibdil li jkun jagħti għaddej ġożażuh mela fil-każ pereżempju tiegħi ta' ħija ta' 13-il sena aħna tammidna bħala membri ta' xhieda. Sforza ma għax inti minnaħa inti hija ġo grupp. All right, inti hija ġo grupp u dan il-grupp there's a lot of pressure. U fil-każ inti tħossok illi qed tagħmel għax this is il-pass li inti trid tieħu, this is the next step. Ngħidu li speċi dak iż-żmien ċertu affarijiet ma konniex nirrealizzaw u ħassejna li hekk huwa mistenni minnek, ħassejna li dak li din nagħmlu huwa xi ħaġa tajba. Sewa, hekk konna nafu, this is the only thing li konna nafu. Nitkellmu sa fil-1980s, żminijiet li la kien hawn internet, la kien hawn Google, la kien hawn l-aċċess ta' informazzjoni li hawn il-ġurnat tal-lum. Ma kien hawn xejn, anke sempliċement ktieb ukoll. Anke librerija fuq dan is-suġġett. Ma kienux jeżistu. Il-breadcrumbs li kelli li kont naf bihom għax kif qedtilkom kien hemm l-iskola miegħek. U jerġa' dak huwa żmien ħafna differenti. Warajna, fil-ħseb wara fi żmien kemm kien żmien differenti. Għax idkom fil-94 u tlaqtu jiena. Aħna mela qegħdin nitkellmu fin-1980s iż-żożija. Masturbazzjoni. Sess. Ma jistgħux dating. All right? Dating mawħud
oħrajn ta' twemmin differenti. Ta' din l-età ħafna jkunu jridu jibdew imorru d-disko. Ipejpu. Alright, aħna minna ħatana ma kienx, aħna konna nħossu illi rridu noġbu lill-Alla, l-għu dan l-affarijiet ma konniex namluwa. Jekk inti għall-argument immasturbajt, alright, tħossok għamilt isu xi ħaġa maħmuġa li inti muqżiż, li inti Imma din natura, imma mhijiex aċċettabbli, inti tittaħdem fuqha, inti tikkontrolla lilek innifs, inti tikkontrolla lilek innifsek. Alright, jiġifieri din hija r-restrizzjoni li inti tibda tagħmel. Ħassasik domanda, ġifieri daw pereżempju jistgħu jgħidulok meta tagħmel it-tfal ukoll jew daqshekk gravi. Daqse gravi. Jekk għandekx tagħmel tfal. Sajan, jekk tkun forsi naqra paċenzjuż magħna nistgħu ngħidulek mhix għaddejna u nirrispondu dawn il-mistoqsijiet. Għax jiena morna l-bot mill-guidelines. Ara, pereżempju. Għax interessanti, u għandi ħafna domandi. U għad niprofa ndawwarhom ġew moħħi palissa ma pejjeb, ċarra nix naqqat id-domandi sewwa. Li hemm mela inti qegħdin nitkellmu żożija. Dan huwa żmien li maġġoranza ta' żgħażagħ illi trabbew bħala xhieda ta' Ġehovah huwa żmien li jitilqu. Jew żmien li jibdew l-inkwiet mal-ġenituri tagħhom u mal-organizzazzjoni reliġjuża. Fejn dawn iridu jattendu f'dawn il-postijiet, iridu jesperimentaw. Jekk ikunu mamdin, jien ngħidu issa, you will have to face the consequences. Eżempju, każ jiġi f'moħħi tfajla li dedikat ħajta u saret xhieda ta' ġewwa ta' 13 sena din fetlila pejjeb sigaret. Saru jafu spiċċat barra. Issa meta tgħid spiċċat barra, jekk ikollok il-parents jispiċċaw huma wkoll jew jekk huma min-naħa tagħhom they take the things by the letter, anka l-persuna jistgħu saħansitra tispiċċa barra minn dar. Gravi s-sitwazzjoni. Dan li qed isemmilek huwa każ ġo Malta. Każ ieħor, għandek inti żagħżugħ illi f'daqqa waħda qed hemm il-kwistjoni ta' sess li qed jirrealizza li huwa gay. Xi ħaġa kbira, xi ħaġa muqżiża, xi ħaġa mhix aċċettabbli, xi ħaġa li imma femma mmorrux lura, issa qbanna narranġaw naqra fuq dawk l-affarijiet, voldiri. Però illum jitranġaw dawn l-affarijiet, però meta inti għandek fil-letteratura li din hija xi ħaġa mhix aċċettabbli, din hija xi ħaġa li Alla ma jridix, il-mod ta' kif tħares lejn il-persuna maġna, wieħed jispiċċa jkollu jitlaq mid-dar, u mhux talli titlaq mid-dar, trid tiffaċċja. Kumitat jissejjaħ, kumitat ġudizzjarju, li jittieħdu passi disciplinari, jew inti ħadbiddel ħajtek, jew inkella ħadbat il-konsegwenzi li issa ħaniġu x'inhuma il-konsegwenzi. Għax reċentament, tant kemm hija serja din, x'aħna din forsi qegħdin nitkellmu fuq Malta. Fl-Ewropa u reċentament ġo Norway, dan il-każ spiċċa l-qorti. Alright, minħabba din il-policy li xhieda għandhom fejn mamudija ta' żgħażagħ li mbagħad jispiċċaw illi minħabba li ħadu xi pass ħażin skont id-dottrini tagħhom u jridu jiffaċċjaw kumitat, hemmhekk hemm problemi enormi, problemi illi wieħed meta għandu ċertu età mhux kulħadd huwa b'saħħtu mentalment. Mhux hekk. Alright, fejn nies jispiċċaw jikkommettu suwiċidju. Hemm ħafna minnhom. U hemm diversi każijiet. Eżempju, fuq il-każ li semma Paul li ta' xi ħadd li ħassu omosessuali u minħabba hemm ġew they have to oppress his feelings. Ġewwa Franza intqajt ma' każijiet fejn uħud għaddew minn dan l-esperjenza li ma setawx jesprimu ruhom
u kienu on the board biex jikkommittu suicidju, provaw għal darba darbtejn jikkommittu suicidju. It's not a joke. Ma naħseb jiena l-problem ikunu fanatiċi fuq il-reliġjon u mbagħad when they get shined. When they get shined, ma dakx tafetum ħażina allura naħseb jiena tkun bdilt ir-rutina, tlift il-ħbieb. ħafna. Sajjan, meta inti din hija ħajtek, il-ħbib tiegħek huma il-membri li hemm ġewwa. Din hija letteralment everything revolves. There is an isolation. Dik naħseb li tkun ħażina u fej nies li jkunu suscettibbli għal suicidju. Ekku l-iktar pereżempju naf nies li jiddejqu jqogħdu weħedhom. All right, ejja ngħidu li għandek xi ħadd li s-solitudni li jkun ħaddejqu. U dan minn ħadd dejjem kellu ħbieb, membri, kien komunità u parti mill-komunità. Eżatt. U inti minn ħadd ma tibqax ma tiddeċiedi illi ma tibqax li bil-Kostituzzjoni anka il-human rights inti għandek kull dritt illi suppost għandek id-dritt li inti titlaq u tħaddan twemmin dak kollu li trid inti. Imma meta inti taf illi jekk titlaq il-parents tiegħek, il-familja tiegħek, il-ħbieb tiegħek mhumiex se jkellmuk, hemm dik li tissejjaħ mandatory shunning. Or just shunning li jenfasizzaw fuq il-membri kollha ma jistgħux ikellmuk. Jekk kemm il-darba tinqabad qed titkellem ma' xi ħaddek, int ukoll ħatitbati il-konsegwenzi. Issa maġġana jkun xatta minn żmien ħażin jiġrilu hekk kif ma taffatwa iżjed. Jiġifieri kollu problemi ta' kuljum. Ma forsi jkunu aktar gravi. Diġà qegħdin ngħidu daw normalment speċjalment nies li jingħaqdu magħhom ħafna drabi xi jkunu qegħdin ifittxu f'ħajjithom tama ġejjin forsi minn każijiet soċjali. Għax għall-mistoqsija li semmejt min jinaqad dawn il-gruppijiet. L-ewwel ħaġa dan is-suġġett. Min jaqa'. Min grupp għal ieħor hemm differenza. Mhux kollha huma l-istess. Ix-xhieda pereżempju hawn Malta l-iktar post li kien hemm fi żmienna feedback pożittiva kien fil-Kottonera. Għalfejn? Diversi problemi soċjali. Nies illi qegħdin ifittxu tama hemm il-kwistjoni knisja u stat li labet parti importanti li inti f'daqqa waħda abbandonajt reliġjon, però ma abbandonajtx lill-Alla, issa f'daqqa waħda tfittex xi ħaġa. Fil-fatt tant kemm hija serja din li insibu li anka Il-Knisja Kattolika waħda mill-affarijiet illi għamlet huwa studju fuq il-problemi tal-kalt, tal-reliġjonijiet differenti. Batet kwestjonarju f'diversi episkopals differenti u fil-rapport beda juri illi ħafna nies ikunu għedin ifittxu, partikolarment zaza, ikunu għedin ifittxu tama, għedin ifittxu ħbiberija, l-iktar nies li ikunu solitudni, li ikunu għaddej minn dan is-solitudni. Għandek il-fattur li ħor ukoll li inti mhux qed toħroġ, mhux qed tmur postijiet fejn tieħu żvoku jien nafter l-ex, ġifieri naħseb meta inti tiġi mwarrab u hekk fejn taqbad tmur waħdek. Daw il-gruppijiet jimlew lek dak il-vojt. U hawnhekk matul iż-żmien jien partikolarment kont attiv ħafna f'dan il-moviment illi din kienet ħajti mhux just nattendi l-laqat. Meta ngħidu tattendi l-laqat inti qed titkellem fuq 3 meetings, 3 laqat fil-ġimgħa li kollox kien li jkunu 5, il-ħadd, it-tlieta u l-ħamis, plus hekk li dawn qed tagħmel inti 5 hours, inti tipprepara lihom,
trid tipparteċipa f'dak li huma jsejħulu preaching work, witnessing li inti tmur minn dar għal dar hija xi ħaġa inti membru mistenni li tagħmilha. Mistenni li jekk inti verament temment għatt ammont ta' ħin, jiġifieri tibda tagħmel dawk li huma goals fil-ħajja tiegħek. Fej wieħed għandu forsi karriera li jsir tabib ħaġa jew oħra, ġewwa x-xhieda ta' Ġehovah il-goals li jrid ikollok huma affarijiet spiritwali. Jekk inti veru membru li tieħu l-affarijiet bis-serjetà. Għax bħalma ngħidu, da ħajkun hemm membri oħrajn li forsi l-affarijiet ma jaħduhomx daqshekk bis-serjetà, qegħdin hemmhekk għax kważi għax ta' bil-forsu. Sawa, għalhekk rridu nqogħdu attenti forsi dak li jkun jaf lil daħja u l-ieħor. The numbers are going down, mhux hekk. Ekku. N-nies qed jindunaw. Hemm ħafna raġunijiet għalihom, forsi naslu iktar qudiem għalihom. U palma jgħid Paul, ħajkun hemm problemi kbar, problemi li anka wieħed ilmi ħajjiżżewweġ, speċjalment hawn Malta, komunità żgħira. U jerġa' kważi jekk ma jkunx hemm nies minn barra tiġi inbreeding. Ekku. U barra minn hekk bħal fil-fatt ġralhom il-Mormons bejniethom stess. Li kont se ngħid fuq dan l-affarijiet ħana daqsxejn naħseb li kollha kunjomijiet kważi komuni. Il-mabba il-żwiġi. Il-problem li jinqalgħu x'int jekk ikun minn pajjiż, eżempju fil-każ tiegħi jiena żewweġt lil xi ħadd barranija Franċiża. Ma konniex nafu xulxin as such minn qabel. U ikun hemm ħafna affarijiet li mwans li meta bniedem jiżżewweġ saħset f'affarijiet sesswali, mhux bil-fors tkun kompatibbli. Ġifieri ma kontx taf għall-mara tiegħu. Għajna hawn Maltas, mbagħad taf inti qed tiddejtja. Imma da bħalma jgħid il-Malti tqum u torqod miegħu il-persuna biex tkun tafu, u kontx nafa. Intu kolpo. Yes. Istja nlallu. Li hemm mela jien minnaħa tiegħi din kienet ħajti. Waħda mill-affarijiet li tiġi inkoraġġut ukoll illi kemm jista' jkun tibqa' ċelebat. Mhix ħaġa obbligatorja, imma hija xi ħaġa rakkomandata. Jekk inti qed tgħix fl-aħħar żminijiet, inti minnaħa tiegħek ħajtek u jien hekk għamilt. Right? Din kienet ħajti, kont inqum minn filgħodu sa flaxija, I will breed this organization, din kienet ħajti. All right? Għalhekk forsi nitkellmu kif nitkellmu, għax aħna għalina ma konniex just enormal members, we were very, very active. Għalina din kienet ħajja jew mewt. Fil-fatt bħalma jgħid Paul, we became like role models. Anka kienu jużawna minn ċkunitna bħala eżempji. Biex tgħidlu ara daw, imxu fuq il-passi tagħhom. Sewa ta' Bonanno, kienu eżemplari. Konna magħrufin fil-fatt. Kontu minn tal-bidu. U plus hekk kien hemm eżempju fil-każ tiegħi kien hemm skola attendejta, kont l-ewwel Malti li attendejt din l-iskola l-Ingilterra, Ministerial Training School, tieni waħda li saret l-Ingilterra. Ġejt magħżul biex inkun full-time dak li jsejħulu special pioneer li inti tkun rappreżentant ta' din l-organizzazzjoni. Later on I became an elder, meta ngħidu elder illi inti għandek il-komunità jkun hemm gruppijiet, ikollok grupp ta' madwar 100 dak li huwa ekwivalenti ma' assis fil-knisja. U li inti għandek tip ta' parroċċa, grupp, alright, ikunu hemm ġemgħa ta' anzjani, inkont wieħed minn dawn l-anzjani, li inti tkun qed tieħu ħsieb dan il-grupp. Waqt dan il-proċess inti meta tibda tikber bejn tiltaqa' ma' nies, bejn taqra, bejn tisma', il-moħħ jibda jaħseb. U jibdew ġejjin dak li aħna nsejħula crisis of conscience. Mistoqsijiet illi pereżempju dak il-ktieb li wera Joseph fejn hemm l-istorja, dak meta ħareġ, dak kien ktieb illi bdejna nagħmlu l-questions, bdejna redna nkunu nafu iktar informazzjoni, bdejna nikdbu l-uffiċċju. Però xi ħaġa qabel, eżempju waħda mill-affarijiet li provajna nagħmlu hija nibnu librerija.
librerija speċjalment fuq affarijiet pubblikazzjonijiet tax-xhieda ta' Ġehova, affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' teoloġija, biblical commentaries, kodba li jmorru lura għall-fundatur tagħhom Russell. Aħna d-dar, jiena id-dar għandi kważi l-pubblikazzjonijiet kollha li din l-organizzazzjoni ħarġet. Għala minn hemmhekk imbagħad meta bdejna nagħmlu ċertu riċerka għax inti fil-li taqra ħaġa. Meta tmur lura ħassib affarijiet li totalment huma differenti. Meta ħareġ dan il-ktieb, aħna konna ġa qrajna kotbu oħrajn li kitbu fuq l-istorja tax-xhieda Ġehova. Però this was an eye-opener in a certain way. U qed jgħidlek ċertu affarijiet differenti milli qaluhom qabel. Sewa. U dejna we started questioning. Hemmhekk beda sort of il-kriżi tagħna. Iżommu kallama mela. Però imma anke minn mindu konna żgħar, minn dejjem kellna dawk il-mistoqsijiet, tibda taqra vers hawnhekk u vers ieħor jikkontradixxi li fuq kwistjonijiet ta' dem. Eżempju, ġenesi hemm tnejn differenti. Kif jista' jkun? Anke eżempju, meta kont qed nagħmel il-A-level tal-religion, tibda taqra fuq dawn l-affarijiet, tibda tkun exposed għal ċertu affarijiet differenti milli dak li inti qiegħed tiġi mgħallem. X'kont se ngħid, fuq dawn l-affarijiet dejna naraw id-differenza. U meta inti jkollok il-kodba, inti tista' tqabbel ma' da. Ħafna mill-witnesses m'għandhomx ċertu affarijiet, allura kif jistgħu jkunu jafu? Ma jiġix jisu forma ta' abbuż imma qed tipprofittaw minn nies hekk. F'liema sens? Jifaw kif naqbad ngħid lura minn. Mhux qed nifhem speċi. Għax inti qed tgħid li daw jisamet iżommu kollox minn tajtnet sawa. Ma tistax tespandilha, ma tistax tmur lem xejn ir-reliġjon. Huwa abbuż. Fil-fatt, anke meta ġejna biex nibnu din il-librerija, ma sibniex backing, kienet diffiċli biex għadna il-kodba li hija. Għodri inti kont l-unika historien tagħhom. Ma kontx le dak iż-żmien, ma kontx historien il-ġurnata tal-lum wara li tlaqt. Konna minn dejjem konsidrati bħala wħud illi konna nħobbu nirriċerkaw affarijiet meta xi ħadd kien ikollu xi mistoqsija normalment kienu jirreferuha lejna. Meta mort Franza speċi xtaqt ninnaqat mal-uffiċini tagħhom. Kienu kien hemm tipo ta' xi jinnaf jekk tistaqsu xi ħaġa xi abbuż jew teddid jew xi ħaġa jew jinnaf. Min hemm ġewwa? Mela, meta aħna bdejna b'din ir-riċerka, inti mbagħad ġejna fi stat l-iktar ħija Joseph kien akkwesta dan il-ktieb, Crisis of Conscience. Għamilna kuntatt personali miegħu kien għadu ħaj dak iż-żmien. All right. Telefonati, diskussjonijiet bitri biex aħna minna ħatana inkunu nafu redna nkunu nafu x'qed jiġri din l-organizzazzjoni li aħna din nagħtu ħajjitna. Eżempju, hawnhekk bħal meta ngħid dan il-ktieb meta ħareġ, jiena pretendejt li ħansib ċertu risposti għal dak id-dimondi li during the time kelli. U ma sibtom. Biex mela inti jekk tgħid li ħankun onest miegħek u fil-passat tkellmu fuq ċertu każijiet il-problemi li kien hemm u fuq il-każ ta' Raymond Franz ma semmew xejn. Għaliex ma semmew xejn? Qed nistenna li bniedem li kien jokkupa dik il-pożizzjoni u ma tgħid xejn fuq qed taħbi li xi ħaġa. Kardinal ma jirreżenja ma jibqax u ħareġ ktieb. Naħseb kulħadd. Asna se jiġri xejn? Asna se jiġri xejn? Eżempju, meta ħareġ kien hemm il-persuna Hans Kung, sewa li huwa wieħed mill-ikbar teoloġisti tal-Knisja li ħada kontra il-reliġjon tiegħu stess u ħareġ diversi kodba. Ovvja l-kodba tiegħu għamlu hit il għaliex għax dak li jkun rid jara x'għandu xi jgħid. Bniedem li jaf x'qed jgħid u l-istess Raymond Franz. Raymond Franz kien jaf x'qed jgħid, kien fil-ġemgħa li tigverna tagħhom. Konna naraw li
jekk kienet ngħid il-ħaddieħor jekk int għandek jekk pereżempju aħna meta konna nitkellmu man-nies of different faiths, konna ngħidulhom isma' jekk inti min-naħa tiegħek għandek temmen, għalfejn ma tiċċekkjax, għalfejn ma tarax. U konna nużawha biex ninkoraġġuhom biex dawn min-naħa tagħhom jibdew il-proċess. U l-istess aħna jekk aħna min-naħa tagħna nemmnu li għandna l-verità min xiex qegħdin nibżgħu biex naraw. U dik kienet aħna personalment dik kienet il-filosofija jew l-ideoloġija li kellna aħna personali. Kurzità. Imma iktar minn kurzità, if I am preaching the truth, I need to be sure. Għax jiena qed neffettwa ħajjit ta' nies. Speċjalment Paul. L-ignorant minn ma jsaqsejx. Speċjalment Paul fil-responsabilità li kellu parroċċa fidejh. Daw jekk ħajjiġu għandu jsaqsuh ċertu affarijiet. Da kif ħajju jiġeb jekk ma jaf ċertu affarijiet. Titgħallem nies li biex dawn isiru prospective members. All right, u inti qed tgħidilhom isma' jien għandi responsabilità. Anzi, kif naqbad ngħidlek, anzi kontraġelu appuntu. Ma titnejjekx bin-nies. Ma tistax timmaġina. Sajjan immaġina, kont elder, waħda mill-responsabilità ta' elder hija illi regolari inti tagħmel dak li huma jsejħulhom talks, tip ta' lectures. Tgħallem. Kif nista' nagħllem xi ħaġa jiena? Bdejt inħossni fl-aħħar, bdejt inħossni jiena ipokrita. Fil-fatt dan kien fl-aħħar ta' wissu l-bidu ta' Settembru 1994. Ħanejt xi ħaġa. Rigward di reliġjon huma stess f'wieħed mill-publications tagħhom għal xhieda ta' Ġehovah biex jufittxuha Awake November 8, 1967, page 32, jgħidlek. Is your parents' religion for you? Even those whose parents are God-fearing and have the true religion need to examine the foundations of their faith. Aħna mela, dak li għamilna, kunna nkorreġi li we have to examine. U l-fat li eżaminajna. Put it to the test, m'għandekx miex tibża. U hawnhekk jiġi ġġara fil-bidu ta' Settembru tal-1994 laqa li kollhom kull sena u jiena personalment kelli partijiet li kont se nipparteċipa fija. Ma ħassejtnix komdu illi nagħmel din il-parti ħassejtni illi there was so many things going on illi I couldn't go on a platform. All right, ngħid il xi ħaġa illi jiena personalment ma nemminx fija. Avviċinajt wieħed mill-kuxjenza. Il-kuxjenza, kriżi ta' kuxjenza. Iktar milli ma temminx fija, bdejt tikkwestjonja. Tikkwestjonja. Sewwa. U peress li aħna konna ġemgħa ta' anzjani avviċinajt wieħed li huwa il-coordinator u għatlu ma nistax nagħmilhom. Però x'in ir-raġuni ma ddiskutejniex ġast li jatlu li nixtieq li wara li tgħaddi din il-konvenzjoni nixtieq li niddiskutu flimkien. F'perjodu ta' ftit ġranet, għax hawnhekk li ġara kelli pereżempju appointment jiena u l-eks mara tiegħi li konna li tnejn li aħna fejn iltqajna u żewġna u niġi għal-mistoqsija tiegħek li semmejt fuq kwistjoni ta' tfal u mhux tfal aħna min-naħa tagħna waħda mill-affarijiet illi konna ddeċidejna għax kienet xi ħaġa rrakkomandata illi ma jkollniex tfal. U fil-każ tiegħi l-istess. Alright li ma jkollniex tfal. Anzi, meta jien attendejt il-kors, forsi xi ħaġa li diversi wħud ma jafux, inti minnaħa tiegħek meta attendejt il-kors l-Ingilterra kelli niffirma b'forma ta' kuntratt ta' sentejn li inti tibqa' ċelebat. Jiġifieri f'dawk il-perjodu ta' sentejn inti minnaħa tiegħek ma tistax tiżżewweġ. Għaddew dawn is-sentejn jien minnaħa tiegħi bdejt noħroġ mal-eks mara, iżżewwiġna, għamilna din id-deċiżjoni li ma jkollniex tfal xi ħaġa li hija rrakkomandata, ħalli aħna l-ħajja tagħna ntuha kollha
għal. Għax jekk inti temmen li qed tgħix fl-aħħar. Dik kienet. What's the point? All right, konna tgħix letteralment. Aħna lina konna qegħdin ngħixu ħajja verament sempliċi. Right, għalina memx materializmu, memx lussu, memx xejn, just live your life. Għalek edna id-differenza bejn uħut mixxida Ġehova u aħna, il-fat li mux kullħat juhu l-affarijiet bis-serjetà bħalma konna naf. Militanti. Is-serjetà li tirurija f'kollox, anka bil-ħajja tiegħek, il-karriera x'karriera inti qed taqbad waħda spiritwali, jew inti qed taħseb il-but tiegħek kemm ħadkabru, kemm il-business li ħajkollok jekk fuq il-bini kemm ħajkollok proprjetajiet. Sports, futbol, affarijiet, jew inkella fil-laqat inti qed titkellem inkollu affarijiet aħna konna nsejħu affarijiet spiritwali. Dan kien palmat kien f'Settembru li aħna minnaħa tagħna kellna appuntament fil-fatt u ma tendejniex laqa kienet xi ħaġa li mhix normali. U kien ġie dan il-presiding overseer li kien jissejjaħ dak iż-żmien presiding overseer illum bidlu t-term għandhom il-coordinator tal-Body of Elders ġie u speċi biex jara x'ġara, għax mhix ħaġa normali li aħna infallu jew ma nattendux laqa. U għatlu kienet l-ewwel darba li għatlu isma' jien qiegħed nagħmel riċerka hemm affarijiet li nixtieq niddiskutihom għalli okej. Saret konna din nikbu itri lill-uffiċċju sa tant aħna ma din nitkellmu ma' ħadd, ma din nitkellmu ħadd bejnietna biss bħala familja, din kienet xi ħaġa ta' familja. U primarjament Paul flimkien kienet għaddejja din ir-riċerka. U konna din nitkellmu ma' ħija uħti u l-papa. Meta aħna minn ħatana konna din nikbu dawn l-itri din nitolbu għall-informazzjoni li ma kienx ġejja, ma kienx ċettinata. Jiena fil-Kastija, eżempju, tlabt lill-uffiċini ġewwa Franza biex nagħmel l-użu tal-librerija tagħhom biex dak il-letteratura li kelli xtaqthom bil-Franċiż ħalli meta tiġi l-ġurnata u niddiskuti mal-innos tiegħi inkolli l-materjal bil-Franċiż għax bl-Ingliż mhux kollha kienu jifhmu. U l-risposta kienet ma tistax. Aħna minnaħa tagħna konna din palmatlek qegħdin nitkellmu mal-uffiċċju fil-fatt darba minnhom inċempel għax qed nitlob għall-informazzjoni, din l-informazzjoni ma natax. U ċempiltu biex nitkellem mar dak li huma jsejħulu ir-writing desk li jikbu dawn l-itri. U ma ddewnix mal-persona saħansitra għatawli. This is brotherhood. Għatawli. Bniedem li jiena kont full-timer. All right? Full-timer f'din l-organizzazzjoni. Narġan ċempel, nitlob biex inkellem wieħed mill-leaders tal-uffiċċju fl-Ingilterra u jiġi persuna għalli who is sponsoring this research. Mela dan mal-ewwel beda jirrealizza li din ir-riċerka mhijiex ħaġa normali għax ovvjament ma kienu affarijiet li forsi huma diġà kellhom każijiet, esperjenzi każijiet. Oratlu ħadd mod jisponsorjana din hija xi ħaġa tagħna, jiġifieri m'għandix dritt insaqsi mistoqsija. Kienet jiena l-Italija meta batuli r-risposta u qalu li ma tistax. L-ewwel biex daw bnew il-librerija mill-contribution tal-membri li jien kont wieħed minnhom. Letteralment flus. Ma nistax nużaħħa għaliex, bqajt sorpriż. Jiena li affaxxinani kif dan nies ikunu in denial daqshekk intom realizzajtu jew daw jibqgħu in denial ostjament. Dik istja. Ngħidlek għalfejn. Ngħidlek għalfejn. Meta mbagħad
nirċivi telefonata minn persona din u għet isaqsi ċertu mistoqsijiet, anzjan u kol, u l-għada ġi id-dar fil-ħodu u diskutejna, da minn ħatijow mar u għal isma Paul għandu ċertu mistoqsijiet, nirċivi telefonata xaħat żewġ anzjani oħra iridu jkellmu, nista' tinsiex jiena diġà għadt lill-persona li kien responsabbli illi nixtieq niddiskuti wara illi tgħaddi din il-konvenzjoni. Dan kollu f'perjodu inqas minn 10 tiem, jiġifieri aħna ma tkellimna ma' ħadd. Nirċievi telefonata fejn jgħidu li jixtiequ jistidnuni jien u l-ex mara tiegħi għal dak li jistejjaħ Tribunal Judicial Committee. Għatlu Judicial Committee, sa Judicial Committee għamil xi ħaġa ħażina. Fuq xiex, għajli fuq xiex. Judicial Committee jiena dejjem provajt ngħix il-ħajja ta' kif. U most likely r-riċerka bdiet biex tkun aktar autentika. Fuq u ma xtaqniex nitkellmu ma xi ħadd mingħajr informazzjoni għax inti jekk ħad titkellem ippreżenta l-affarijiet. Għad kemm informazzjoni. Dan mhux xejn. Iltqajna u qalli ejja u tkun taf, kont għadni kemm bdejt naħdem. Għax dejja problema oħra. Fil-każ ta' Paul il-fatt li kien full-time max-xhieda ta' Ġeħova. Issa, daw il-kriżi kollha. Ara il-ħajja kif tinbidillek. U it's not a joke once again. Għanzi ma għabdux jinvestigaw. U minnaħa tiegħu irrid issa isib xogħol. To be or not to be, that is the question. Alright? Wa jiena rrid nibda nerġa' il-ħajja għaddi żgur ismu musa nibqa' a full-time member. Okay? Allura irrid nissapportja lil marti u allura rrid insib xogħol, tarġa' tibda kollox mill-bidu, moħħok dak il-ħin ikun jgħat letteralment imkisser, għax immaġina ħajtek, bnejta, karriera kollox, bnejta, alright, temmen fuġġett, f'sjal-ħin tibda tħoss kollox crumbling down. Okay? U l-għura kem kellek paga, ċuċċata, mizzeri. Dak iż-żmien qed nitkellem fin-94, 73 Maltese lira. Mizzerja. U kol dan xtaqna niċċaraw, għax dak li jkun għaw ħafna misconceptions u fosthom jgħidulek dak li jagħmlu x-xidda ta' Ġeħova jagħmluh għall-flus. Mu veru xejn. L-unika ftit li jieħdu xi ħaġa kienu bħal li kienu jissejħu full-timer u kif ukoll il-dawk li jaħdmu l-ġurnata. U dak iż-żmien konna jiena u l-ex mara u tnejn oħra, erba' li konna Malta li konna full-timers. Għattilhom fuq li ma bażi għalli ejja u tkun taf. Issa huma min-naħa tagħhom għandhom ktieb, kull min huwa anzjan għandhom ktieb li jsejjaħ dak iż-żmien pay attention to yourself and to the flock. Dan ix-xahar li għadda għadu kemm ħareġ dan il-ktieb. Dan huwa ktieb sigrit, dan huwa ktieb illi mhux suppost ikun fidejn il-membri laqqas il-mara ta' anzjan, dan biss huwa ktieb illi jrid ikun fidejn anzjani. Dan huwa il-manwal, il-textbook illi l-anzjani jibbażaw u jimxu hemm ċertu regoli fuq xi huma min-naħa tagħhom. Kurrikulum. Rawak rridu nuru l-fatt li għandna dawn l-affarijiet il-ġurnata tal-lum. Permezz tal-kuntatti li aħna għandna u qed kollox qed jiġi qed jaslilna x'qed jiġri minn hemm. Issa ma tinkixfu mal-karti wkoll. U waħda mill-affarijiet li tissemma kif dan il-proċess ta' kumitat ġudizzjarju jrid jitmexxa. Jgħidlek li ċ-chairman min ħajmexxi dan il-kumitat meta din ngħidu dal-kumitat għandek inti grupp dejjem iridu jkunu in odds jew 3 jew 5 qatt ma jkunu in even. 2, 4, 6, all right, odds, okay? U f'dan il-każ kien hemm 5 min-nies, 5 anzjani. Meta jiena għatlu fuq li ma bażi u suppost li jrid jgħidli.
Għax dan huwa l-istruzzjoni li inti tinforma l-individwu. U li għallu li ejja u tkun tafu maċċettajċa xina kont naf ir-regoli kif huma, għatlu l-affarijiet ma mhux hekk, tgħidli fuq xiex u għalli apostasija u causing divisions. Apostasija meta din nitkellmu fuq apostasija huwa xi ħadd li ċaħat lill-Alla. Causing division qegħdin noħolqu diviżjoni ma' min, ma tkellimna ma' ħadd. Alright, ma tkellimna ma' ħadd qegħdin nitkellmu aħna biss itri mawħud illi huma qed issaqsi ġifieri il-qasdet li nsaqsi. Qed issaqsi lill-uffiċini. Għax kodba kellna. So x'kien hemm ġo fihom nafu, però lill-uffiċini li għandhom affarijiet li ma kenniex aħna. Speċi konna din nistennew ir-risposta. Għanna xiekom ġibu xie. Le. Attendejna dan il-komitat jiena u l-eks mara tiegħi Natalie li ma kienx moment sabiħ meta attendejna nsibu dawn il-5 anzjani. U xi ħaġa oħra apparti minn hekk normalment meta jkun hemm problema ta' ġo parroċċa, normalment ikunu l-qassisin biex nuża terminu għall-pubbliku ta' dik il-parroċċa li jieħdu ħsieb il-problema. Fil-każ ta' Paul u l-eks mara tiegħu ma kienux membri ta' dik il-parroċċa, iżda kienu rappreżentanti ġewwa Malta li ġejjin minn diversi parroċċi oħrajn, intgħażlu sort of, let's say, the elite ħanejtek biex jieħdu ħsieb kien wieħed mill-ewwel każijiet ta' dan it-tip. Mhux l-ewwel każ. Kien l-ewwel każ. Immaġina inti full time ftit xhur qabel wieħed mir-rappreżentanti mill-Ingilterra ipoġġi bil-qiegħda dak li huma jsejħulu circuit overseer, ipoġġi bil-qiegħda miegħi u jurini l-pjanti ta' uffiċċju illi kienu ħajbdew jibnu, alright li l-ġurnata tal-lum infetaħ hija il-Mosta, u għalli illi il-soċjetà jiġifieri l-uħut li jmexxu mill-Ingilterra qegħdin jikkonsidraw lilek biex tkun il-persuna li tmexxi dan il-post. Jiġifieri jiena dik kienet se tkun il-karriera inkompli f'din il-ħajja. Però jien min-naħa tiegħi I wasn't after these things, I wanted only truth. All right? Ma nistax inkun ipokrita. Meta attendejna din il-laqa Hawnhekk jgħidlek illi ċ-chairman invites the accused to make a personal statement. All right? Jien min-naħa tiegħi meta għattilhom ħanajdilkom x'sibt, qabżu kien hemm wieħed minnu qalli maħniex interessati li nisimgħuk. Jiġifieri dan kemm xi semmija din jisimgħu għax normalment li jiġri wara li tispiċċa ikun hemm dak li jissejjaħ character assassination, kibritlu rasu u ħafna mill-affarijiet x'in ir-raġuni li aħna tlaqna ħafna minnhom ma jafux. All right? Ħafna minnhom just joqogħdu fuq x'jgħidulhom mhux hekk. Fuq dan li qed jgħid Paul nixtieq ngħid li speċi daw ix-xhieda Ġehovah jgħidu aħna nimxu fuq l-eżempji tal-Bibja jew nimxu fuq l-ewwel Kristjani. Ħannaqralek każ mill-istorja The History of the Church ta' Eusebius li kien konsidra bħala wieħed mill-Fathers of the Church. X'kienu jagħmlu l-Kristjani dak iż-żmien meta qamet dat tip ta' problema. Għandek każ ta' wieħed isqof li kien jismu Bellirus, li kien magħruf bħala persuna li kien bniedem intelligenti. Bellirus li ma wieħed kien. U jgħidlek li dan min-naħa tiegħu ġib idejat differenti minn dak li kien iħadden l-oħrajn. Dan ta' somma teoloġika? Le, mux dik, dik ta' Agustin. Da minnu għana bħalissa, madonna. Dan huwa Eusebius. Għaxġilis ma jidbiħ. Dan wieħed li kiteb l-istorja tal-Knisja. The History of the Church. Mux impoġġeħna li bismu ma. Santebba u għed mis-santebba. Għedibżon ġojnti uħar. So, għawek, għambat jgħidlek kara xġara. Accordingly, a large number of bishops questioned and argued with him
Mela, l-ewwel daw mhux jerġa' kwalinkwa persuna, l-isqfijiet bħalu, anke fil-każ ta' Paul, da kienet jitkellem ma' elders bħalu, u jkompli jgħidlek then Origen was sent for with several others. Għax l-ewwel darba meta daw iddiskutew ma wasal xejn. Però ġabu l-iktar bniedem li kien mitla ma dawn l-affarijiet biex jiddiskuti ma' Bellierus. He began by getting into conversation with him to find out what his ideas were. Mela da Origen minnaħa tiegħu beda jiddiskuti, rrid ikun jaf għaliex Bellierus qed jaħsibha b'dan il-mod, rrid isir acquainted ma' dak li hu kienet jemmen. Then, having acquainted himself with his assertions, he strengthened out his unorthodox ideas and argued so convincingly that he set him on the right doctrinal path and brought him back to his former sound opinion. Mela, x'inhi d-differenza? Hekk din mela għandna din il-problema. Bniedem li ma qallux isma' ma rridx inkun naf x'għandek xi tajt bħalma qalu lil Paul. Le, dawn tawh iċ-ċans iddiskutew miegħu once li fehmu dak li speċjalix qed jaħsibha b'dak il-mod, u mbagħad beda il-proċess biex jippruvaw jirranġaw. Ma kien hemm xejn minn da fil-każ ta' Paul. Naħseb kienu dana, kienu jaqtaw figura ħjar kieku taw każ il-Paul. Ġifieri. Għax naħseb most likely kontu teqpaw hemm kieku tawkom xi risposti. Mhux hekk. Ekku. ħanejtek. Jew xorta. Ma jiddispjaċina Jew xorta kont. Ma jiddispjaċina xejn. Li ġara fil-fatt meta morna. Konna diġà għandna idea il-mod ta' kif ħajħendiljaw totalment ħażin according to their procedures totalment. Però xtaqna ngħidu xi ħaġa oħra li dak li kun forsi jaħseb li bħal qorti normali, hawnhekk laqas biss tista' jkollok avukat biex jiġi. Tista' tirrekordja id-diskussjoni. Naħseb li huma jirrekordjaw. Ma tistax, ma jistax ikun hemm recording saħansitra jekk ikun hemm xi notes fuq ċertu każijiet iridu wkoll ħabba later on ħabba każijiet legali biex ma jkun hemmx evidenzi. Li ġara plan B kelli itra, ippreparajna itra ta' diżassoċjazzjoni fejn aħna min-naħa tagħna la inti min-naħa tiegħek la mintomx interessati illi tkunu tafu tisimgħu l ħaġa turi qegħdin turu x'tib tarajja intom. All right, mela jien min-naħa tiegħi I've done my decision to be or not to be, that is the question. U ħana deċidejna li niddisassoċjaw ruħna minn din l-organizzazzjoni. Prezentajna itra u għalunna illi il-ħadd li xi ħaġa mhix normali isir avviż fejn jgħidu lill-membri l-oħra kollha li int min-naħa tiegħek m'għadekx. Normalment dat tip ta' avviżi jsiru fost il-ġimgħa u fil-każ ta' Paul l-iktar ġurnata importanti. L-aktar fis possibbli immedjatament għax inti semmejt dak kollha li naf kollha huma all right. Bl-ebda mod ma ħnedin ngħidu nu mhux all right. Għandna rispett għalija. Rispett all right lejn aħna li nixtiequ nuru huwa li din kienet kollha orkestrata minn the upper part, partikolarment fil-każ tagħna kienet ġejja mill-Ingilterra, mill-uħud li kienu responsabbli mill-organizzazzjoni fuq. Għax dak iż-żmien Malta kienet tagħmel parti bħala tmexxija mal-branch tal-Ingilterra. So huma were supervising things, huma kienu din jgħidulhom x'għandhom jagħmlu u ma jagħmlux. U l-istess. Ġifieri mill-Ingilterra bagħtu l-ordni mbagħad il-Maltin qalu lilek u ġifieri il-Maltin ma tawx ċans tiddiskuti isma' dil-biċċi xogħol għajna ħanitlaq ħabba hekk. Ma jridux. Da jista' jkun ta' benefiċċju għalikom. L-unika mistoqsija illi kienu interessati int għadek taċċetta dak li huma jsejħulu li nsir fidil u għaqli. Jiġifieri dil-ġimgħa l-irsir fidil u
Faithful and discreet Faithful and slave. discreet slave. Faithful, discreet, all right? Meta aħna minna ħatana. Mem spoiler alert. Et jgħidlek mal-ewwel. Meta aħna għalunna meta u redna nkunu ċerti li l-avviż kif se jsir. Għala xem żewġ hemm differenza. Hemm dak li jissejjaħ disfellowshipped, meta wieħed disfellowshipped ifisser imkeċċi għax għamel xi ħaġa ħażina. Disassociation huwa li int tlaqt. U għanna redna nkunu ċerti li l-avviż isir kif suppost, illi mhux ġejna mkeċċijin, aħna tlaqna għax id-disassoċjajna ruħna. Kienet deċiżjoni personali. U morna. Eża timu. Issa jiena dak iż-żmien konti għad Franza u kif Paul għalli x'se jiġri, għetlu ġej Malta. Beċi, I wanted to be there. Nissapportja l-ħija. U speċi meta morna għal dan l-avviż, konna Paul, l-ex mara tiegħu, hija Charles, u jiena konna 4 fl-imkiena. U morna immaġina tħanna fil-sala, sibnija kollha sala mimlija, ġejna id-dereġuti biex imorru fil-kamra fuq wara, all right? Fejn normalment iżommu l-trabi meta jkunu li jikbu biex ma jagħmlux storbju. Mela poġġewna hemmhekk. U il-persuna li kienet jagħti it-taħdita ħalli ċertu kummenti li tinduna li huma indirizzati għalina. U xin spiċċat tala persuna biex jagħmel l-avviż. Xin tala jagħmel l-avviż li Paul edna tal-li m'għadhomx iktar membri. U għala korretta, b'mod korrett. Aħna minnaħatana jiena dort ħirġin lejn l-udjenza li kien hemm hemmhekk, għadnilhom għajdulhom x'inhi r-raġuni li aħna U ma għallulhom. Fissija u l-ħin, għax inti semmejt il-brotherhood, ħalli nitkellmu fuq l-imħabba tax-xhieda ta' Ġehova. U dan kien fil-Marsa, dan kien f'Settembru on the 11th September 1994. Ma ġemp il-knisja mhux il-bok mill-knisja. Xin dawn il-klim fissija l-ħin, aqbżu l-barra. Kabuċin is-Street. Kabuċin. Għamu, kien hemm nies għamu, għajat, sansitra kien hemm membri illi ġew biex jarfaw dejhom fuqna, li ġew miżmuma. Dik kienet xi ħaġa l-unika dispjaċir li għandna li ma kienx hemm recording tagħha. Għax jekk ma tarax u ma tismax, ma temminix. Hemm uħud oħrajn li kienu preżenti li b'dak li raw. U b'dak ix-xokraw. U xejdulu Ricky, eżempju fil-Kastijo, kien għadu tifel, kien preżenti dik il-ġurnata. Jaf. Dak li qegħdin ngħidu hemm min jista' jsostni jekk hux veru jew le. Fejn naħseb renduna. Plus hekk li ġara meta aħna. Eżempju fil-Kastija, mela jien għaddi kif ġej minn barra, qasbis jafu xejn fuq ida, minn flok speċi iddiskutew xejn il-fatt li ġast biss qiegħed maħuti diġà qatawa il-sentenza li jiena ħażin magħhom u kollox. Meta jien on paper kont għadni membru. Sa dak iż-żmien on paper kont għadni membru. Li nixtiequ nsemmu hawnhekk hija illi immedjatament uħud wara kien hemm nies illi membri li rridu jkunu jafu ixxokjaw ruhom. Alright, dik waslet biex anka huma telqu rridu bdew issaqsu u rridu jkunu jafu eventwalment telqu minn hemmhekk. Dik kienet parti, jiena l-parti tiegħi ġewwa Franza, meta rġajt irritornajt lura, għadda ftit żmien u sirt naf li ġejt imkeċċi. Laqqas biss kont infurmat li bħalma Paul għallek li l-ewwel daw jagħmlu dak li jgħidu Judicial Committee, ma ġejtx informat. U barra minn hekk, u mbagħad sar avviż fuqi li jien ġejt imkeċċi u laqqas biss sirtna, laqas kont naf li sar dak l-avviż. Sirt naf sort of
minn għand ħaddieħor. Kangaroo trial, illi inti minna ħatek diġà akkużat qabel ma bdejt. L-iskop suppost ta' dan il-Kumitat Ġudizzjarju huwa biex jipprova iġibek f'sensik, jipprova jerġa' irasqek lura, imma meta inti kif tista' trassaq bniedem lura meta inti qasbis tittieħ ċans. Fir dan il-każ tal-familja tagħna mela din ngħidu ħaw Malta, l-elders ta' Malta kienu orkestrati mill-Ingilterra, l-affarijiet baqgħu sejrin anka ġewwa Franza u saħansitra anka il-kwartieri internazzjonali tagħhom ġewwa l-Amerika. Tipo Fir għalhekk qegħdin ngħidu mhijiex każ ta' kulħadd, mhix għaddejna mill-esperjenza tagħna ma kienx każ ieħor bħalu ġewwa Malta. U fil-każ tiegħek il-mara tiegħek ukoll ġifieri. Il-mara tiegħi wkoll x'aħna sewa konna tnejli aħna xieda ta' Ġehova, però min-naħa tagħha li konna din nibbekjaw lil xulxin li l-ħallewa kwieta sa dak iż-żmien, però wara later on ġewwa lija wkoll. Jaffaxxinawni minn mela ma taġobniex. Issa, the aftermath, x'ġara wara. Inti minna ħatijak tittarġa tibda ħajtek. Mill-bidu, minn zero, minn scratch. Minn scratch, ġu. Alright, letteralment, u dak huwa l-iktar żmien. Kemm kellek żmien? 26. Kien żmien diffiċli. Żgur diffiċli. Biex terġa' tibda kollox. Letteralment shattered. Titterġa' what are you going to believe? What are you going to believe? Laqas kelli dar, kont noqgħod mal-ġenituri tiegħi. Ma naħseb li goqgħu biex kont noqgħod mal-ġenituri, ningrazzja lill-ġenituri tiegħi li kienu tajnuna ġaħna għalina dik kienet ħajjitna. Ma naħseb li jieħu kellek post dak iż-żmien bil-brainwashing tagħhom naħseb. Jaf kont ittieħu. Ħanajdlek x'konna lesti li nagħtu. Tant kemm konna nemnu, peress li huwa żmien eminenti meta żżawwiġna, aħna min-naħa tagħna għax konna nemnu, kien hemm din il-kwistjoni ta' biex inti minnaħa tiegħek ma jkollokx tfal sterilization. All right? Jiġifieri l-ex mara tiegħi morna għand gynecologist biex issir din l-operazzjoni. Għalilna l-ewwel ħaġa saħba l-età, għalna ma nistax, dak iż-żmien għal-mienu ma satax, daqshekk konna nemnu aħna. Right, daqshekk konna nemnu li għalina tant kemm huwa eminenti. Mhux tajjeb Right, tant kemm huwa eminenti, u nixtieq li min qiegħed jisma', alright, dawn huma affarijiet l-ewwel ħaġa jekk hawn xi ħadd li jgħid li mhux veru, aħna nistgħu nkunu lest li nsostnu dak kollu li ngħidu bil-letteratura tagħhom stess. U mhuwiex l-iskop li qegħdin biex niġġieldu, mhuwiex l-iskop tagħna li najru, l-iskop tagħna huwa biex min qiegħed jisma' jiftaħ għajnejh, jiftaħ moħħu, jibda jikwexxinja. Aħna tkellimna fuq grupp wieħed, imma Malta m'hawnx grupp wieħed u mhux Malta f'postijiet oħra. Aħna nipparteċipaw aħna din. Anzi, ma li ġara qabel xejn xtaqt ngħid li immaġina wara se jiġri l-ħajtek inqalbet spiċċajt nista' nagħti eżempju ta' Bebbuxu. Bebbuxu tneħħilu l-qoxra tiegħu. Jibqa' Bebbuxu da. Neħħejtlu il-protection tiegħu. Aħna l-istess ġralna. Dik kienet ħajjitna u sirna sort of mingħajr dik il-qoxra u titallem kollox mill-ġdid. You need to learn a new language. All right? You need to learn how to live. You need to kif ħataħseb, x'ħatajt. Stress. All right? Kollox. Issa, din sfortunatament mhux kulħadd huwa mentalment l-istess b'saħħtu. Kien hemm każijiet li spiċċaw maqtuwejn mill-isħubija, dik li jgħidu maqtuwejn mill-isħubija, ix-xhieda waħda mill-affarijiet li jgħalmu hija mandatory shunning. X'inhi mandatory shunning? Was a joke. Għamma kan issa nagħti eżempju ta' skola. L-ewwel dak kulħadd għandu r-regoli tiegħu u tosserva dawk ir-regoli. Però mela jekk inti min-naħa tiegħek tmur kontra wieħed minn dawk ir-regoli, hemm il-konsegwenzi. Immaġina da sul-mast jiġi u kien hemm tifel għamel affarijiet għamel xi ħaġa ħażina
u spiċċa li dak it-tifel spiċċa barra mill-iskola. Dak huwa nistgħu nqablu mal-kwistjoni ta' disfellowship, però mandatory shunning huwa meta wieħed imur eżempju da s-surmas, mur fuq it-tfal l-oħra jgħidulhom isma' intom ma tistawx lil dak it-tifel tkellmuh. Jekk hemm il-darba nkun naf li kellimtuh barra wkoll intom. Jew anke saħsitra t-teachers jgħidulhom isma' jekk hemm il-darba tibbekkjaw lil dak it-tifel intom ukoll kollha barra. U dik hija differenza. Jifieri, orrajt dak li jkun jgħidlek isma' ma jistgħux ikollhom regol, mela ma tistax. Imma li inti tisforza fuq ħaddieħor hija totalment xi ħaġa differenti u tmur kontra il-liġi. Kursità, kemm jitolbu flus? Eżin, meta pereżempju bħal Paul kien jagħti l-flus. Mhux tagħti. Ix-xhieda hija donation, contribution, m'hemmx id-deċmi dak li jista' jieħu d-deċmi bħalma 7-day Adventist. Eżempju naf jekk jiena rid nagħti Up to you. Plus, illi hemm min illi forsi huwa stabeni li anka proprjetà. At least dik il-biċċa. Sikkera xaw minnhom li jitolbu l-10% bil-fors. Jekk għandek 73, għadha ħajħodlok 10% minnhom. M'għandhomx din minkejja iħeġġu li inti tagħti l-kontribuzzjoni. Qabel kienu jgħidu isma' li hija xi ħaġa differenti bejnhom u bej reliġjoni oħrajn, eżempju m'għandhomx dik jgħidula issa slaj morru jduru u jiġbru le għandhom kaxxa u dak li jkun jagħti jekk irid hu. Interessanti bħala affarijiet. Però id-differenza hija l-ġurnata tal-lum din jagħmlu ħafna enfasi biex jakkwestaw il-flus għaliex għaddej minn diversi taqlib għandhom każijiet il-court cases internazzjonali, speċjalment fejn jidħol kwistjoni ta' child abuse. U allura għal daw il-każijiet għandek bżonn ħafna. Ma nafx hekk rajtuhx Grishna Conscious. Da kienet kalt insomma, kien wieħed ġie mill-Indja, bda jgħallem il-Hindu u hekk u dan, u miet u ħalla f'idej 5. U wieħed minn dawn il-5 kien għamil child abuse u kollox. Imma l-fondatur vera kien jgħallem affarijiet tajbin, ġifieri ta' warajh li għamlu pudina kienu. F'dan il-każ pereżempju nistgħu nsemmu każ fit-2015 l-Awstralja kien hemm l-Australian Royal Commission illi kienet jinvestiga każijiet ta' child abuse fost gruppijiet reliġjużi. Allora, bħal di, ma kienux kif naqbad ngħidlek. Jekk kienu jagħmlu din l-investigazzjoni li għamilt inti, kif m'għamlu huma wkoll? Le, dan qed nitkellem. Royal dan huwa xi ħaġa tal-gvern. Awtorità. Mux l-autorità illa tikkwexxinja diversi gruppijiet u fosthom kien hemm ix-xhieda ta' Ġehovah. Case 29 kien tax-xhieda ta' Ġehovah. U waħda mill-affarijiet li kien hemm id-differenza ġo dal-każ speċi wieħed mill-membri tal-ġemma li tigverna tax-xhieda ta' Ġehovah tellawh on trial biex jixed u l-fatt li hu kien Awstraljan. U għamlu minn kollox biex ma jitlax. All right? Saħan sitra ġew akkużati li kienu qegħdin jimmanipulaw u jagħtu informazzjoni li ma kienx korretta. U dan nistgħu insostnu. Da huwa parti mill-court case fejn ta' ix-xhieda tiegħu dan il-membru. Biss hija ġast il-xhieda tiegħu. U tara min speċi tista' ssibu online. This is all recording, jiġifieri tista' tara all these questions, il-materjal kollu, not just reading, tista' tara the actual. Illum hemm il-recordings kollha. U mhux minn xi website li forsi għamiltu jien jew X. Dan huwa minn Royal Commission. Minn Royal Commission ħaġa awtorità. Hemmhekk kien hemm 1600 każ. Ix-xhieda kellhom
każijiet 1600 każ. 1600 każ. Taf kemm minnhom ġew Fuq kemm żmien? fuq perjodu ta' 30 sena. Taf kemm kien hemm minnhom li ġew irrapportati lill-Pulizija? 0. Jiġifieri x-xhieda kellhom dawn il-każijiet u din kienet li ħarġet f'dan il-commission għax bdew iġibu l-uħud l-anzjani li kienu involuti f'każijiet partikolari. Rappreżentanti tal-Awstralja. Rappreżentanti daħlu fil-proċedura kollha. L-avukat u l-tim. U waħda mill-affarijiet li ħarġet isma' orrajt, ejja ngħidu għandek persuna pedofilu, persuna li qed jabbuża. Inti minn naħdek ġast mill-membri biss jinteressak in-neighbor tiegħek. Jiġifieri ma tħoss li għandek inti tirrapporta dan il-każ mandatory reporting. U il-każ huwa interessanti ħafna. Bħal dawn il-każijiet nixtiequ nerġgħu nġibu fuq il-proċedura ta' dik li hija mandatory shunning. What is mandatory shunning? Ix-xhieda ta' Ġeħova minn 1952 introduċew dak li jissejjaħ disfellowshipping. Din ma kienx teżisti mill-bidu net. Anzi fin-1947 fil-1947, 3 snin qabel, kienu għedin jgħajru reliġjonijiet oħrajn li kienu jiprattikaw l-excommunication. Okay? Fil-1952 introduċewa u qalu li disfellowshipping is a loving provision. Hemm diversi raġunijiet fuq xiex persuna jista' jiġi maqtuħ mill-isħubija. Tissejjaħ ukoll li this an unrepentant sinner xi ħadd li ma jindimx is like a person who has a highly contagious viral infection and needs to be quarantined in order to protect others from getting sick. Watchtower, 2021, September, page 30. Ħalli moru jiċċekjaw dak li jaħsbu li aħna qegħdin nivvintaw. U għak xi ħaġa speċi ma dak li konna din ngħidu l-ewwel. All right, jitamdu ta' meta jkunu għadhom żgħar. Ikunu għadhom mhumiex ma jafux eżatt il-ħajja x'tofri. Jikbru daqsxejn oħra bħalma qal Paul l-ewwel jkun hemm il-kwistjoni bniedem jibda ħirid jirribella daqsxejn jesperimenta x'toffri d-dinja. U imur kontra xi regoli minn tagħhom, xi ġrilu. Ma ħajbati il-konsegwenzi. Milli meta jkun żgħir kien għandu qas biss jaf ċertu affarijiet, għax qas jaf xi ġifier. Eżempju aħna minn naħa tagħna li kellna 13-il sena, hemm ħafna affarijiet. Konna nifmuhom ta' 13 sena. Meta kelli 16-18, ma konx naħsibha iktar l-istess, bejt naħsibha differenti. Ovvjo. Kullum naraw il-ħajja totalment differenti. Ix-xunning illi forsi persuna ma jafx. Mhux ġast li bniedem inti ma tkellmux. Not even through an email. Ejja ngħidu inti għandek persuna ma tistax inti tibatlu email Watchtower 2013 January 15 page 16. Biex bniedem tkisser il-moral. Telefon jew inkella a text message, letter, emails or social media. Family limited contact on rare occasions. Iġiblek fil-video waħda qed tirċievi telefonata minn għand it-tifla tagħha. Li m'għadix. U qed tara li mit-tifla tagħha u turik li din minflok tirrispondi jien ngħidu għal xiex it-tifla da ċempel. Forsi kellha każ ta' aċċident u da ċempel li l-om għandha bżonn lajnuna. Turik li din ma tirrispondix it-telefon. U dak qed jiġi konsidrat bħala l-eżempju li inti minnaħa tiegħek għandek issegwi. Fil-fatt f'wieħed mill-letteratura tagħhom isemmi każ ta' persuna li kien ilha maqtuwa 10 snin li din minnaħa tagħha la kienet idha tkellem lill-ġenituri tagħha, il-ġenituri ma kienux qegħdin ikellmuha u 4 minħuta ma kienux qegħdin ikellmuha. U dan kien qed jintuża bħala eżempju biex inti minnaħa tiegħek tkun taf x'għandek tagħmel. U aħna nafu b'diversi każijiet ta' wħud illi
għadhom qegħdin jgħaddu minn din il-trauma. Riċentament kien hemm xi tibdil żgħir fuq din il-proċedura. Ħalli nkunu qegħdin ngħidu kollox, mhuwiex biżżejjed, u dan it-tibdil qed ikun minħabba każijiet illi qed ikun hemm court cases li x-xhieda qegħdin jitilfu. All right, Norway għadhom din is-sena l-oħra dawn min-naħa tagħhom għadha kemm inqatat tilfu każ, dawn kellhom grant, kienu kull sena il-gvern lil Norway kien qed itihom 1.3 million, din nitkellmu fuq miljun, 1.3 million. All right? Bħala charity organization. Minħabba din il-policy, il-Norway neħħew l-xhieda, orrejta din nitkellmu pajjiż fl-Ewropew, neħħewlhom dan id-dritt. Okay, naħħawlhom m'għadhomx ituhom iktar dan l-ammont. Il-każ għadu sejjer. Riċentament anka Litwanja. Ġifieri qegħdin naraw issa pajjiżi fl-Ewropa. Anka dal-aħħar kien hemm xejdu protesta ġewwa Amsterdam. Daqt ħajkun hemm ġewwa Spanja u għaddejjin diversi. Kien hemm protesta suppostu. L-ex xhieda hemm komunità li we are working biex ikun hemm dawn it-tibdil. Kemm hemm minn l-estier sa jitkellem? L-ewwel ħaġa mhux kulħadd tisibha faċli. Le naf. Mhux kulħadd tisibha. Bħal metlek l-ewwel għandek il-bajt kwatru. Li tkun hawn quddiem kamera, orajt mhix faċli qegħdin nespostu lilna nfusna. Hemm min jitħaq bik, hemm min jirredikolak, hemm min jgħid miskin, hemm min jista' jifhem il-weġa' illi aħna minnaħa tagħna għaddejna u bħalna hemm uħud oħrajn. Li inti l-awtoritajiet hawnhekk għalhekk tajjeb issa naraw l-awtoritajiet x'qegħdin jagħmlu fuq dawn l-affarijiet għax fuq din nistgħu nwieġbek, ħa ngħidlek għal xiex. Jiena provajt nagħmel rapport fejn kien hemm waħda mara li bdiet tallega li talat ċesta taħt idea, sawa. Jiena ċempilt il-pulizija, kien hemm waħda sinjura pulizija vera kienet nice, kienet taħt Matthew Gallia minn għalija u tibu titkellimnu tipprovatejni biex naraw kif ħanduru magħha u provajt nikkantattja tas-saħħa ġifieri Charmaine Gawci u mbagħad erġgħet ikkuntattjajt il-pulizija ma nistgħu nagħmlu xejn għalli. Għax qatt m'hemmx liġi xi ħaġa fil-liġi li di jisma' da x'jemlu u daqshekk. Din il-kwistjoni spiċċat quddiem l-Ewropa. Astja. All right? Dan il-każ mhuwiex iżolat. Cults are very, very serious. Żgur li serious, ħafna serious. Inti għandek ħafna serious, speċjalment daw li jagħmlu dan. Inti familjari mal-każ ta' Jim Jones. U żgur Jim Jones. All right? Għandek il-fuq minn xi elf xi ħaġa. 900 fuq 900 kien hemm ammont minnhom kienu tfal. Tfal 123. All right. Kien hemm ukoll Congressman Ryan li wara hemmhekk ħasparawlu. Spiċċa maqtul. Għax kien hemm xi tifla ta' xi wieħed mill-Kungress. Barra minn hekk kien hemm każijiet oħrajn fin-95 fejn Swiss authorities kellhom 48 persuna kommettew suwiċidju Solar Temple. Fin-1995 16 members oħrajn ta' Solar Temple. Li partijiet kif qed jgħid Paul, eżempju ġewwa Franza, l-Assembleja Nazzjonali iddeċidew wara daw il-każ li jindunaw il-problema kemm hija serja. Tal-kalt. Kellhom jagħmlu rapport biex jinvestigaw il-problema ta' daw il-gruppijiet. Għandek ħafna każijiet, aħna semmejna eżempju każ ieħor fin-97 tal-Heaven's Gate, Marshall Applewhite. Kien hemm każijiet fost ix-xhieda ġo Hamburg,
Okay? Ġermanja. Ġermanja, persuna illi kien maqtuħ mill-isħubija li da minna ħatijaw mar fil-laqa u qatel 6 membri. Alright? Għawakka din naraw. ċaħġa li għanna ma naqblux maħka is-serjetà ta' din il-problema. Mux ovvja, għasfiz minn il-Cowboys. Firri dawn l-affarijiet totalment kontrija, imma bniedem meta il-moħ ma jibqax jaħdem sewa. Fiex jasal x'jagħmel il-palma tiegħi Paul ġewwa il-Ġermanja. Kas ieħor, waħda min-naħa tagħha Lauren Stewart, okay? F'Detroit, 15 February 2018, din kienet ex-shoot. Din minnaħ taħħa ġiet ix-xanjata mill-familja taħħa. Alright? Tant kemm ħadita bi kbira, tant kemm weġat, tant kemm kienet għaddejja minn sofferenza illi qatlet l-żewġa, il-tifel taħħa, il-binta u l-kelb u qatlet li l-anfuż, il-nifisa. Fl-Indja, reċentament u koll iħor minħabba l-kwistjoni ta' Shanning. Alright? Mar u għamel suicide bomber. Għamel bomba. Cults are really new religious movements sejħilhom li trid huma perikolużi. Il-fundamentalizmu huwa perikolus. Għawek għaw hype palissa, għaw hype fejn imorru għoddu jajtu u jajdu passaġġi mill-Vangelu, Jesus is coming, u the end of the world, u għaffariet oħra minn daw li jena assolutament ma nabiex muħom. Għet niprofa għajam awareness fuq il-ħagġa ma jisa għet jaqaw fuq id-nej torox, għanajtek. Jena u Jeremy jina nitkelmu, għawek xtaqt nejt xaħġa specialment. Iż-żmien li din ngħixu fih bħalissa huwa żmien daqt li ħajkunaw l-elezzjoni għal membri tal-Ewropa u għalhekk nixtieq li daw min ħajkun adapitada membru li din il-kwistjoni ħuduha bis-serjetà. Għawek maħniex Franza, ġu, għanilek għaxix ġu, maħniex Franza. Franza jħetu kollox bis-serjetà. Franza kif raw jufu għamlu investigazzjoni sijaħol u sezzjoni għalihom, kollox sezzjoni fl-armata, kollox. Ġifiri, Franza u ma serji f'tal-affarijiet, ġifiri jekk ħajkollhom zob x'imkien, ħaj jippruvaw jittekiljawh. Ma Malta ma jaħdmux hekk dal-affarijiet. Però il-kwestjoni bħalma qal Paul hija serja. Jekk nieħdu eżempju x-xhieda ta' Ġehovà, ma semmejna xejn fuq il-kwestjoni tad-demm. Li kulħadd jaf li l-istent tagħhom fuq il- tal-organijada. Ħana pereżempju ġew qed isemmi kwestjoni tad-demm. Fuq mediċina bejn il-1921-1952, ix-xhieda min-naħa tagħhom kellhom pożizzjoni fuq il-vaccination. Alright, kienu kontra li inti titlaqqam. So fil-1952 bidluwa. Kas ieħor huwa dwar organ transplant. Okay? Fil-1952 qalu li huwa right, però mbagħad fil-1967 qalu li inti ma tistax tieħu organ transplant. They compared it with cannibalism. Alright, dan huwa Watchtower 1967. Ma kollok an organ fejn. Ħantik każ. Kien hemm persuna jisimha Dolores Bizzleman. Fit-12 li kellha 26 sena fl-aħjar ta' ħajjita. 26. Ħalli dawn li qegħdin jisimgħuna li qegħdin jgħidu li forsi aħna nivvintaw l-istejjer jistgħu jiċċekkjaw għall-affarijiet tagħhom. 12 ta' Jannar 1971 Dolores Bizzleman tilfet ħajjita. Għalfejn? Għax ma ċċettax organ transplant. Għalfejn? Għax dak kien it-talim ta' dak iż-żmien. Fil-1980 kellha każi jew. Għaw Malta ma kenniex każ ta' organ transplant, però kellna kwistjonijiet ta' dem. Fil-1980, fil-15 ta' Marzu, page 31 fuqet mill-letteratura tagħhom dawn bidlu l-istent il-policy tagħha. Jiena għandi kuntatt mar-raġel ta' Dolores. Għajd li xħatajdu l-dalilu l-familja tiegħu. Alright, li issa nbidlet din l-istem. Issa alla ekkerit. Alright, huma jużaw id-dawl dejjem jiddi.
daw dejjem jiżdied, all right? The light gets brighter and brighter. U jużaw passaġġ. Dan li forsi u jħobbu jikwotaw dan il-passaġġ li ma jafux huwa dawn id-deċiżjonijiet meta jinbidlu xi jkun hemm warajhom. Għalhekk jidħol il-ktieb ta' Crisis of Conscience ta' Ray France li juri xi jkunu għaddejjin f'dawn kif qegħdin issiru ma jsirux. U speċi hemm l-evidenzi jgħidlek bid-dati l-aġenda jġibhomlok għax meta telaq il-file tiegħu kollu ħadu miegħu. So għandek kollox issibhom fil-ktieb. Illum hemm lig kbir mill-organizzazzjoni tagħhom, leaks u xaġa li da tinkwitaħħom immens din illi kull oġġett li joħorġu li jippruvaw iżommu b'mod sigriet konfidenzjali qed jispiċċa. Ex-witnesses isiru jaf eżempju membri bħalna nkunu nafu x'qed jiġri. U ilkom li qtajtu għadkom informati. U informati sewwa, jiġifieri qed ngħidlek aħna nippruvaw kull oġġett tgħidli għalfejn kun hemm min jgħidilna għalfejn ma tkomplux tgħixu ħajjitkom. Nistgħu meta aħna għaddejna milli għaddejna, nixtiequ nżommu lilna nfusna informati biex jekk jiġi xi ħadd illi jsaqsi għalmenu jsib lajnuna li aħna f'dak iż-żmien ma sibniex. Mhux hekk. U ngħidu xi ħaġa. Nżommu lilna nfusna aġġornati. Ngħidu b'mod korrett. Alright, nixtiequ nkunu responsabbli ta' dak li ngħidu. Hawn ħafna li kienu ex xhieda li forsi meta jitkellmu sfortunatament mhux dejjem jitkellmu b'imħabba. Barra minn hekk mhux dejjem jitkellmu korrent. Għax ma jżommux aġġornati. Aħna li nipprovaw nagħmlu, jekk ħanejdu xi ħaġa, irridu insostnuh u x'inhu. Jiena naf apparti dik naf tlieta minni soħra li m'għadhomx jipprattikaw da reliġjon u tipo kif naqbad ngħidlek. Kollha jisom għandhom xi sens ta' rabja fihom. In a way or another. Meta speċjalment ikunu. U qed ninnota ħaġa l-ewwel qed lek għax ta' Ġeħova jisom kun nara kollhom iktar intellettek. Imma stat naħseb. U xintu għattu li l-edukazzjoni kienu jżommukom lura minna. U naħseb li daw li tilqu minna ikunu intelligenti għall-ostja. Higher education hija xi ħaġa skoraġġuta. Li għataċċajt. Higher education hija xi ħaġa skoraġġuta li saħansitra fil-kodba tal-anzjani tagħhom, all right? Jekk ikun hemm xi ħadd anzjan jew dak li jgħidulu għaddej ministerjali grad inqas minn anzjan, all right? Jekk hu permezz tal-familja tiegħu jkun qed jippromovi higher education, all right? Ikun qed jagħti eżempju ħażin lill-membri l-oħra x'qed jurihom isma' dini għal-ħajja li intkom għandkom tgħixu. Jekk hu min-naħa tiegħu jkun qed jippromovi hija bażi li hu min-naħa tiegħu jiġi imneħħi minn anzjan, deleted milli jkun anzjan jew għaddej ministerjali għax ma jkunx qed jagħti juri he's taking daqshekk ineħħuh. Daqshekk hija serja. Mhux ħataffett eżempju jinnaf kollu xi sens ta' awtorità. Issa maħniex qegħdin ngħidu li m'hemmx uħud, però hemm dak li jissejjaħ il-Pew Research Center ġo l-Amerika juri illi it-tieni l-inqas organizzazzjoni reliġjuża ġo l-Amerika li għandha level of education b'degree huma x-xhieda ta' Ġehova. They are the second minn isfel. Għandek uħud illi inti forsi saqsejt x'inhi raġuni għalfejn uħud jingħaqdu għal diversi raġunijiet. Jekk inti immaġina każijiet mara tilfet il-żewġa. Alright, spiċċat armla għandha tfal. Għajd li din il-mara mill-liema sofferenza tkun għaddejja f'daqqa waħda jiġi ħabba ċaħat fuq il-bib u jgħidilha taf li inti tista' terġa' tara l-maħbub żewġek. Alright, u jibda juża passaġġi mill-Bibja għajd li din il-mara. Jiena għandna l-papa tagħna mejjed il-ġurnata tal-lum. Kemm nixtieq li kolli l-opportunità li nerġa' narah. Din l-istess hi min-naħa tagħha kemm tixtieq li u b'dak il-mod jiġu recruited. Uħud oħrajn
illi ikunu għaddejjin minn diversi problemi. They're nobody. All right? F'daqqa waħda sibt sens ta' komunità, familja, illi lilek laqawk, aċċettaw. Bħal kif naqbad ngħidlek. Madonna. Stja Madonna, moħħet jeħel. Għax tant kemm għattu l-affarijiet li għandha moħħi. Staġna. Nagħlqu mirkox naħseb sar il-ħin issa. Kif baqalkom intom? Aħna li nixtiequ nappellaw huwa bħalma semmejna. Nagħżom ħanaħdu mela, ħanikonkludu jew baqalkom. Kif tgħidilna? Kif tgħidilna? Għax jiena Hemm ħafna xi tajtu. Jekk tiet nagħmlu darba oħra meta terġa' tiġi, nagħmlu xi ħaġa oħra jenna. Ħalli nikkonkludu. Qabel ma nikkonkludu, tkom xi ħaġa oħra. Aħna l-ewwel ħaġa nirringrazzjawk Sajan ta' din l-opportunità. Hemm ħafna xi tajt għadna qas biss missejna. All right? Hemm ħafna xi tajt fuq din l-organizzazzjoni, mhux fuq biss, fuq diversi organizzazzjoni ta' il-ġurnata tal-lum qegħdin naraw ħafna organizzazzjoni deħlin. Reġjonijiet ifaqsu jimbtu bħal mushrooms, all right? Taraħħom f'diversi postijiet, kulħadd jaqbad dan il-ktieb, il-famuż Bibja, passaġġi lawn u passaġġi lem, interpretazzjoni u praise the Lord u praise. Fuq din nista' ngħid għandi quote ta' persuna jismu Andrei Tarkovsky fejn qal a book read by 1,000 different people is 1,000 different book. L-istess il-Bibja taqraħ ħajjin, jaqraħ kulħadd jinterpretaħ different. Għalhekk hawn daw ir-reliġjonijiet kollha. Jaqrajt ta' darba. Sawa. Jekk ma toqgħodx tfittix u dan u hekk ma tifhem xejn. U Mirko tittoqgħod attent. Fi programm riċentament kien hemm membru parlamentari, all right, fejn għamel kwotazzjoni ġo wieħed mill-programmi, pereżempju kien fuq il-kwistjoni ta' Ġesu. Fejn qal li riċentament instabu u għamel għal-referenza li hemm diversi materjal fuq il-kwistjoni ta' Kristu. Aħna għalina dal-materjal li kwota kien ġdid dan il-materjal, qatt ma smajna bih. Meta minna riċerka tagħna, għana l-ewwel ħaġa tlabna li dan il-persuna sostni dak illi qed tajt. Sija Paul, sija jinktibnilu personalment. All right? It-tieni, meta fittixna sibna minn fejn hija ġejja li kienet qiegħda mill ċertu wieħed Ignazio Perrucci li da qal li kwota persuna ieħor Velesius Parterculus li speċi dan kiteb ittra li u bekkja li speċi Ġesu, semma lil Ġesu. Però dan il-claim huwa veru xejn. Huwa forgery. Paul mhux saħan sitra waqafhem, kiteb ukoll il-Vatikan. Ostja. U il-Vatikan kitiblu u speċi mafxek tiċi komplijant Paul il-bicċa. Fejn l-arkivist tal-Vatikan għalet li dinija miex minna it's a forgery. Jiġifieri, is-semmija li għadin jisimaw il-programm, jisimaw persuna a well-known individual, all right, jihdu b'rispett li. Pero ħafna ġast jihduħ. Pero ġast jekk imorru jfittxu fil-programm Popolina ta' Marzu 2024 li fih parteċipa Riki, ikunu jafu għal-min. Ok, aħna minna ħatana ma għadnix fuq xqalu. U daka huwa l-karattru tagħna li if there is something that we have a question, we will check it. Kemm hawn nies li lest li jagħmlu l-istess, jew ġast jieħdu dak li qal hija fil-reliġjon, speċi kwalinkwa reliġjon, tħadden x'tħadden. Tħadden, vera. Tħadden x'tħadden. Importanti li dak li inti qed temmen fih, jekk huwa temmen fil-Bibja, jekk mhux Bibja, whatever.
Ġesu, Alla, daw it-tip ta' mistoqsijiet li aħna minn naħa tagħna meta tlaqna minn hemmhekk, kellna nerġgħu nibdew kollox mill-ġdid, insaqsu dawn il-mistoqsijiet u għaddejna suġġett wara suġġett wara suġġett u li iktar tikber, iktar titgħallem u tirrealizza kemm speċi kemm hemm affarijiet li ma tafx. F'pajjiżna hawn ħafna reliġjonijiet jew reliġjonijiet li qegħdin jibtu, għandna l-Ananda Marga, l-Anglikani li l-hom l-Assemblies of God, il-Bahai, il-Bible Baptist Church, il-Christadelphians, Church of Christ, Church of God of Prophecy, Church of Scotland, Evangelical Apostolic Church and Full Gospels, Evangelical Baptist Church, Evangelical Trinity Church, Full Gospel Praise Center, Greek Orthodox Church, Hindu, International Pentecostal Holiness Church, l-Islam, ix-Xhieda ta' Ġehovah, l-Ġudaizmu, il-Metodisti, il-Mormons, New Age, New Apostolic Church. Mormons għandna Għandna. Ejja. Għandhom l-uffiċċju tagħhom. Għandhom storja tmur lura mit-sena u Malta. Il-Philadelphia Church of God, Presbyterians, Rosicrucians, Satanizmu, Scientology, Seventh-day Adventists, Sureway International Christian Ministries, Unification Movement, il-Moonies, Worldwide Church of God, Zen, u għaw diversi oħra. Aħna waħda mill-affarijiet li għamilna meta tlaqna kellna l-opportunità li nżuru dawn kważi r-reliġjonijiet kollha. Individwali niltaqgħu bħala fact finding, niltaqgħu magħhom u waħda mill-affarijiet li konna interessati huwa insiru nafu x'kien qed iwassal dawn in-nies li jingħaqdu magħhom. Issib li l-maġġoranza kulħadd jgħidlek il-verità. Kif biddilt ħajti. Daw jaħdmu b'sistema ma jiena differenti. Fimt pereżempju ta' Pentakostal jaħdmu differenti. Ma naħsibx li nistgħu nassoċjawhom kollha l-istess b'sistema. Fem xirrit ngħidlek. Hemm kategoriji differenti. Hemm kategoriji differenti. Fil-fatt l-ewwel kwotajt dan il-ktieb rigward daw it-tip ta' cults ġewwa Franza. Fil-fatt dik li jagħmlu meta kienu din jagħmlu l-istadi qasmuhom diversi kategoriji, sewax mhux kollha tal-istess. Però xorta hemm xi ħaġa sinister. Ikun hemm xi ħaġa sinister għax it begins good and it goes wrong, always. Jiddependi, speċi jekk hemm il-darba daw il-reliġjonijiet iridu jiġu aċċettati fosthom ix-xhieda ta' Ġehovah, dak li din nagħtaw il-ġurnata tal-lum li huma min-naħa tagħhom kemm speċjalment dal-aħħar kemm bidlu ix-xhieda ta' Ġehovah ta' żmienna u x-xhieda ta' Ġehovah tal-ġurnata tal-lum, there's a totally complete difference. U għalhekk qegħdin ngħidu speċjalment dawk li kienu ilhom li telqu meta jitkellmu jekk ma jżommux ruħhom aġġornati. Inti saqsejt fuq il-kwistjoni ta' vot. Alright, dik kienet hija xi ħaġa li x-xhieda ta' Ġehovah magħrufin għan-newtralità tagħhom li ma jipparteċipawx. Fl-modi kienet illi jekk wieħed jivvota jittieħdu passi jistaw ikeċċu jekk hu ma jindimx. Il-ġurnata tal-lum almenu fil-textbook il-ġdid li għadhom kemm ħarġu dan il-punt mhuwiex iddiskussi. Ħallewha qegħdin iħallu imala għax hemm pressjonijiet legali f'pajjiżi. Okay, dan l-istess bħalma ġara fin-1980s, 1983 fejn qabel il-letteratura tagħhom kienu jqasmuha contribution b'ammont ta' flus. Wara li kien hemm każ tipo ta' subscription ma tħallas għalija. Wara li kien hemm każ ta' Reverend Jim Swaggart ġo l-Amerika li xhieda inaqdu f'dan il-każ miegħu u intilfet dawn ġew obbligati għax bħala a non-profit organization ma tistax inti toffri l-letteratura tiegħek bi flus. Allura ġew obbligati li ma jibqawx joffru l-letteratura. U dan l-istejjer lill-membri tagħhom ipinġu ilhom differenti. Ma jgħidulhomx il-naħa legali, però isma' aħna ġejna n-nebħej minn Alla biex inbidlu l-affarijiet. Jagħtu twist. Għax qed nipprova nasab jagħtu twist reliġjuż. Nappellaw lil kulħadd wieħed joqgħod attent, hemm familji din jitfarku, hemm familji meta inti jidħol membru, għandna kellna każijiet ta' familji li approċċjawna, li kellmuna, alright, issib ġenituri letteralment jikbu.
alright, jikbu il-problemi li jinħolqu. Aħna għalek, għedin fil-fatt għanna support group jismu Awake to Freedom. Min jishtiq, aħna mux just biss, l-ħagġa, we are not psychologists, we are not theologians, aħna sempliciment nistaw namlu nissapportjaw u naqsmu l-esperienza tagħna, l-informazzjoni. Għax daw it's a support. U nixtiequ anke nintaqgħu mhux biss nies li kienu jew huma xhieda ta' Ġehovah, iżda kwalinkwa reliġjon, għax da dejjem ħajkun hemm affarijiet li huma in common, u speċjalment meta bniedem taqsam l-esperjenza flimkien, it's enrich the person. Għandkom fejn tintaqgħu jew just. No. Però eżempju. Però hemm bżonn, mela, żgur. Aħna ġast nistgħu niġu nkuntattjati personalment, Facebook. Jonka permezz tru ju jikbu. Mela. U tikkuntattjana. Għandna kuntatti wkoll mal-Humanist Malta, hemm fil-fatt parti fil-website. Aħna nistgħu niġu kontattjati u aħna nistgħu inweduhom li nagħtu support li l-om u l-diversi uħut oħrajn. U nerġaw nejdu, speċi anke forsi għedna ċertu affarijiet, speċjalment l-membri ta' xhieda Ġehovah, ma kien l-ebda intenzjoni tagħna biex nweġġaw in-nies. Daw in-nies inħobbuhom kienu speċi għal ħafna żmien parti mill-familja tagħna. Alright, veru għaddejna ħafna affarijiet, speċjalment il-mama, meta miet il-papa, di li dejjem laqatom u għamlet ħafna magħhom il-grazzi lil din il-persuna laqqas biss. Kitbula ittra, laqqas telefonata biex jgħidula l-omor. Fuq 877 membru uħut illi jgħalmu illi l-imħabba tarafhom mill-imħabba tagħhom tarafhom ħadd minnhom mara li qatt ma kienet mhux lilna. Min jaf kemm il-darba ċaħdet mill-platt tagħha miftuħ għamlet, speċi għalina, alright, imma din il-persuna li dejjem laqathom u rietom imħabba meta tilfet lir-raġel tagħha, l-iktar mument li kellha bżonn is-support laqqas biss kelma l-omor. L-unika ħaġa li kien hemm forsi id-differenza meta jiena u l-eks mara tiegħi għaddejna minn divorzju u saru jafu. Right, u l-eks marra tiegħi, it-tnejn li aħna għandna l-istess edejat fuq dan l-affarijiet, marru mhux ġew jgħidu ikellmu lili, marru jsibu lila. All right, hemmhekk katuri all right, marru biex ikellmu ħasbu li dan huwa il-mument vulnerabbli biex jistgħu jerġgħu jiġbu biex nuru fil-fatt aħna tkellimnijom u għadnijom u rejnijom illi l-affarijiet ma jsirux b'dan il-mod. Ma wara ħafna żmien ġifieri jew. Ija. Daw jħossu li speċi once li inti tlaqt, xorta waħda għadek possess. They keep records of you, għandhom il-records tagħna. All right, fil-files għandhom il-records tagħna. All right? U meta inti tipprova titlob għal xi ħaġa, jagħmlu ilek diffiċlissimu biex inti jituk. Okay, ħabba data. All right, data protection. Jiġifieri hemmhekk tinduna in-nuqqas ta' serjetà, sinċerità ta' dawn l-organizzazzjoni. Yes. Minn barra persuni they're nice. Maħna maħniġ qegħdin nitkellmu individwu, aħna qegħdin nitkellmu organizzazzjoni. It-tmexxija minn fuq tagħna qiegħda mal-barat tagħhom. Minn fuq. Mal-barat. Speċi għax huma din imexxu din l-organizzazzjoni, l-policies tagħhom, nixtiequ nappellaw lill-pubbliku kif ukoll lill-witnesses, informaw ruhkom. Toqgħodux fuq li din ngħidu aħna. Hemm xejdulu hemm passaġġ fil-Bibja fejn jgħidlek ġewwa Atti 17 il-nies jgħidulhom Berejani. Li daw il-Berejani meta l-Apostlu Pawlu mar għandhom u beda jkellimhom ma qadux fuq li qalilhom hu. Kien min kien, però marru eżaminaw l-affarijiet
għall-affarijiet tagħhom. U dak li nixtiequ, tgħodux fuq li ngħidu aħna jibniedem bħalek. L-internet kollox sewa. Importanti li s-sorsi għax anke fuq l-internet. Is-sorsi li mhux dejjem huwa korrett. Sewa, aħna nistgħu ngħinuk biex ikollok the right books, the right information, the right court cases biex l-affarijiet ħadkun tafhom sewa. Id-differenza hija din li x-xhieda ta' Ġeħova lill-membri tagħhom jaħbulhom u ma jinkoraġġuhomx biex ifittxuhom dawn l-affarijiet. Meta aħna min-naħa tagħna ħadna l-inizjattiva, ftaħna għajnejna, tallimna u wasalna fejn wasalna l-ġurnata tal-lum. Ma naħseb kull kalta. Le ekku mhux ekku. Mela, laħu, nirringrazzjakom, forsi nerġgħu niltaqgħu dal-wahra. Grazzi. Thank you. Thank you.